Lodwa tajba, sinjuri. Fissem l-organizzaturi nadikom merħba għad dibattitu teoloġiku tal-lum fuq kwestjoni importanti u sikwit diskussa. Jista' Kristjan jitlef is-salvazzjoni? Din mistoqsija mhix dettall. Tinfluwenza l-fehma tagħna dwar il-grazzja divina, ir-responsabilità umana, il-perseveranza, l-assigurazzjoni u l-karattru tas-salvazzjoni li Kristu ħadem għalina fuq is-salib. Matul l-istorja tal-Knisja, il-fidili ħadnu fehmi differenti fuq dan it-topic. Xi wħud affermaw il-perseveranza tal-qaddisin u s-sigurtà eterna tagħhom. Oħrajn jiġbdulna l-attenzjoni għall-importanza illi l-fidili jeħtieġilhom ikomplu fil-fidi għax huwa possibbli li jaqgħu f'pożizzjoni magħrufa bħala sigurtà kondizzjonali. Dalgħodu l-iskop tagħna mhuwiex il-kontroversja, iżda qed nimmiraw illi nifhmu lil xulxin aktar. Nispribu mħabba fraterna lejn xulxin u nħadnu l-libertà tagħna billi ngħaddu x'inhi l-konvinzjoni biblika tagħna. Iż-żewġ naħat se jippreżentaw il-każ tagħhom mill-Iskrittura u se jargumentaw teoloġikament. Intenni, l-ħsieb tagħna mhux li niddividu, iżda li nifhmu aktar lil xulxin. Se neżaminaw l-Iskrittura flimkien. Nisimgħu żewġ niepen u nħallu l-kelma Alla tigwidalna ħsibijietna u twemmin tagħna. Kull kelliem se jkollu ħin biex jippreżenta l-każ tiegħu, jirribatti u jikkonkludi. Jekk jogħġobkom isimgħu b'attenzjoni, jekk hemm bżonn ħudu noti u jtorbu għalef mis-sema aħna nisploraw dan it-topic importanti flimkien. Ejjew biex kif jallimna l-Apostlu Pawlu nitkellmu l-verità fl-imħabba. Ħalli nikbru fih li hu r-ras tagħna Ġesu. Nitlob lill-udjenza biex tingaġġa magħhom fi spiritu ta' rispett u onur, bit-talba u x-xewqa li nsiru nafu x'tgħallem attwalment il-Bibja fuq dan is-suġġett. Nixtieq nixbet l-attenzjoni illi waqt dan id-dibattitu nibqgħu f'postna. Bejn wieħed f'nofs id-dibattitu se jkollna break u nkunu nistgħu nieħdu xi refreshments ukoll. Biex anke jista' jkun ma ngħaddux minn quddiem il-kameras. Jekk iġobkom tfixklux il-kelliema, la bil-mossi, la bi kliem u lanqas beħsejjes, jekk ma tkunux taqblu ma dak li jkunu qegħdin jgħidu. Issa biex inżommu l-ordni, nirriservaw ċabċipa waħda fl-aħħar tad-dibattitu. Waqt id-dibattitu ma niċċaqalqux. Issa għandi pjaċir li nintroduċi lill-kelliema tagħna. Fuqna waħda għandna lil Kit Karwana. Illum Kit huwa awtur ta' żewġ kotba diġà, wieħed jismu l-meħta l-artu d-dawl tad-dinja kif ukoll it-tama tiegħek. U fuq in-naħa l-oħra għandna lil Paul Mizzi, li huwa pastor ta' Knisja Evanġelika Trinità. Nistgħu nibdew bid-dibattitu tagħna. Se ngħid lil Kit biex jippreżenta l-każ kif jifhmu. Għandek 10 minuti, Kit. Grazzi John, grazzi lilek Pastor Paul, kollega fix-xogħol tas-Saltna li blajnuna Alla ingħadna flimkien għadda l-avveniment. Grazzi lil kulħadd li huwa involut biex dan seta' jitwettaq u sew jekk hux predestinati jew blażla tagħkom nirringrazzjakom tal-li ngħaqadtu magħna llum għal dan id-dibattitu. Tajjeb. Nittama li bil-grazzja t'Alla nagħti servizz tajjeb lil Alla, inġib ġustizzja l-kelma tiegħu u nagħti servizz tajjeb lill-poplu tal-Alla u dak kollha li se jisimgħu. Jista' Kristjan jitlef is-salvazzjoni? Qabel ma nidħol daqsxejn fid-dettall f'ċertu silti tal-Iskrittura biex inħallu l-kelma titkellem għalija nnifisha fil-ħin ovvjament li għandna fuq idejna, nixtieq qabel xejn nagħti daqsxejn spjegazzjoni teoloġika ġenerali tal-fehma tiegħi dwar dan is-suġġett, ħalli niċċaraw l-affarijiet. Ma nemminx li Kristjan jista' jitlef is-salvazzjoni fis-sens li għandek Kristjan salvat u f'daqqa waħda bħalli kieku ħarbitlu minn idejh tilifa ma jafx fejn għamilha b'aċċident. Inti ma ssalvax b'aċċident u laqqas titlef is-salvazzjoni b'aċċident. Jew inkella bħalli kieku għandek mazz ta' ċwievet f'idejk tajjeb illa lu fejn għamilthom waqgħu li ħarbuli b'aċċident. Is-salvazzjoni ma titlifix b'dan il-mod, tajjeb. U min jemmen hekk ikun qed jiġħad il-qawwa tad-dem ta' Kristu. Laqas nemmen ukoll jiena illi la darba persuna tirċievi l-maħfra tas-salvazzjoni u rrikonċiljata mal-Missier u mqazza bid-dem ta' Kristu, u mbagħad għax wara
tagħmel dnub terġa' tispiċċa mal-mitlufin. U mbagħad terġa' tistqarru tindem u terġa' ssalva jekk terġa' tagħmel dnub terġa' tintilef u ssalva tintilef u toqgħod tixxer ilsek bandiera fir-rieħ. Min jemmen hekk ikun qed jiġħad il-qawwa tal-Alla li jżommna u jkun qed jiġħad il-qawwa tal-grazzja tal-Alla. Wara li persuna tirċievi l-Ispirtu tal-Alla u tiġi adottata fil-familja tal-missier bħala bint jew iben, il-maħfra li jkollha bżonn jekk terġa' titneb hija maħfra f'kuntest tar-relazzjoni li issa għandha mal-missier. Biex iżomm ix-xierka intima u f'armonija mal-missier. Biex iżomm qalba sensittiva. U mhux maħfra li kull darba titterġa' salva, jew inkella l-ħares tinsa tistqar id-dnubit kollha qabel tmur torqod għax jekk tmut fl-irqad lesta l-istorja. Dan mhuwiex il-mod li ngħixu u din mhijiex biblika. U min jemmen hekk intenni ikun qed iġib fix-xejn salvazzjoni tant kbira u glorjuża li rċivejna bħala għotja mingħand Alla l-missier abbażi ta' dak li għamel liben divin fuq is-salib għalina. Allura l-Iskrittura tiddikjara bl-aktar mod ċar li xejn mhu se jifridna mill-imħabba tiegħu. Rumani 8:39. Ħadd mhu se jaqlana minn idejh, Ġwanni 10:28. Dak li beda ħidma fina se jkompli sa tmiem tagħha, Filippini 1:6. U dawn nistgħu nistrieħu fuqhom dawn il-veritajiet għax huma fundamentali. U Alla jżomm dak li wiegħed, huwa fidil lejn il-kelma tiegħu. Tajjeb, għandek wedit oħra fl-Iskrittura fejn ġie li Ġesu juża daqsxejn lingwaġġ differenti, min jiġi għandi, min jisma' kliemi, min jemmen fija. Ma jaqbdux iktar ġuħ, ma jaqbdux iktar aċ, ikollu l-ħajja eterna, inqajmu fl-aħħar jum. Dawn huma wedit li juruna l-ħtieġa sovrana tal-Alla li se jwassalna sal-aħħar ta' tmiem. Tajjeb, infatti, kollha kemm aħna naħseb nistgħu nammettu illi nidimbu kontra Alla. Nonqsuh kuljum u nitraskuraw. Kuljum naqgħu mill-istandard ta' Alla fil-ħsieb, fil-kliem, fl-emil. Però waqta xiex, kollha għadna ninsabu fih dan il-missier. Tajjeb? Għala, għax is-salvazzjoni hija bil-grazzja tal-Alla. Mhux bil-ħila tagħna jew bl-emejjel jew kemm aħna perfetti. Għalkemm biex niċċarawha persuna verament salvata, il-ħidma tas-salvazzjoni se tiġi riflessa bl-aktar mod ċar fil-ħajja ta' dik il-persuna li issa qed tgħixha għal Alla. Tajjeb? Allura jiena nafferma bl-aktar mod ċar dawn is-siltiet għax iserħuna fis-sigurtà li għandna f'Alla. U mhux fit-tjieba tagħna. Tajjeb, għax għalkemm nonqsu, Alla se jwassalna u se jżommna u se jibqa' jaħdem fina. Mela din hija ċara. Jekk inti qalbek hija għal Alla, ġenwinament trid tagħmel ir-rida tal-Alla u trid timxi wara Ġesu, jekk dik hija qalbek, imma fl-istess ħin tonqos u titraskura u tidneb, jekk din tiddeskrivi lilek m'għandekx għalfejn tinkwieta. Alla wegħdek li se jibqa' jaħdem fik, se jżommok u se jwaslek. Il-problema tiġi hawn. Jekk tasal f'punt fil-ħajja tiegħek jekk qalbek ma tibqax għal Alla, dik hija l-problema u dik nemmen li l-Iskrittura turina. Mela le ma nemminx li Kristjan jista' jitlef is-salvazzjoni bħal kieku waqatlu minn idejh illa lu fejn għamiltu l-lapes waqal il-mobile mill-but. Ma naqbilx magħha u niċħadha dik il-fema, Kristjan ma jitlifix b'dak il-mod. Però li nara l-Iskrittura tgħidilna huwa dan li jekk Kristjan jidneb u jibqa' jippersisti fid-dnub u jgħix f'ribelljoni kontra Alla u ma jiddiljax ma' dnub u jispiċċa jwebbes qalbu lejn Alla u jagħti daru lil Alla u jgħix indipendenti minn Alla, jista' jasal f'punt illi jitbiet mill-fidi u eventwalment jiġħad il-Alla u jwettaq apostasija. Alla ma jiġħad il-ħadd li jerġa' jiġi lura għandu, imma l-grazzja tal-Alla taħdem biss f'dik il-qalb li trid terġa' tiġi lura. Però jekk dak il-bniedem jitwebbes u jrid jibqa' jgħix f'dak l-istat, Alla mhux se jimponi fuqu biex bil-fors jerġa' lura fil-preżenza tiegħu. Allura dik hija l-fehma teoloġika tiegħi b'mod ġenerali. Naqa' overview. Is-salvazzjoni ġejja totalment minn Alla, bil-grazzja tal-Alla. U aħna bil-fidi naqbdu mal-grazzja tal-Alla, ta' bilħaq il-fidi m'għandax taqsam xejn mal-emil. Rumani 4:16 jgħidlek jekk il-weda hija bil-fidi, allura mal-grazzja. M'għandux jaqsam xejn il-fidi mal-emil, ejja ma nitħawdux hawnhekk.
Imma aħna għalkemm is-salvazzjoni hija bil-grazzja t'Alla u hija totalment mill-bidu sa tmiem Alla, il-grazzja salvatna qiegħda żommna u se twassalna, imma aħna msejħin biex nipparteċipaw f'dik is-salvazzjoni. Infatti għandek ċertu siltiet fl-Iskrittura fejn qiegħdu r-responsabbiltajiet tagħna eżatt ma' ġenb il-wedit t'Alla. Jaħdmu id fit. Per eżempju Filippin kapitlu 2 vers 12-13 jgħidilna hekk: aħdmu s-salvazzjoni tagħkom infuskom bil-biża' trejt. Ir-responsabilità tagħna eżatt ma' ġenba il-weda t'Alla għax Alla u dak li qed jopera fikom kemm irrieda kif ukoll l-aġira l-loġba tiegħu. ċara, ejja niddikjarawhom it-tnejn huma bla biża'. Apparti il-wedit straordinarji li hemm fl-Iskrittura li Alla s-sovran se jżommna jekk qalbni għalih għalkemm nonqsu, hemm twissijiet ukoll fl-Iskrittura. U twissijiet serji wkoll indirizzati lil poplu t'Alla. Allora per eżempju Galatin kapitlu 1 vers 2, Pawlu qed jindirizza lil knejjes tal-Galazja. Vers 4 qalilhom li Ġesu tali lu nnifsu għal dnubietna. Galatin 1:6 mbagħad jgħidilhom hekk: niskanta li jekk malajr qed tabbandunaw lil dak li sejħilkom bil-grazzja ta' Kristu u dduru għall-evanġelju differenti. Tabbanduna xi ħaġa li kont qabel fiha inti. Jekk jiena ma kontx fiha dik il-ħaġa min nabbanduna xejn għax diġà maqtuħ minnha. Umbagħad Galatin kapitlu 3 vers 9 jagħmilha bl-aktar mod ċar Pawlu illi dawn irċivew l-Ispirtu Santu l-Galatin kienu, irċivew l-Ispirtu t'Alla. U vers 3 jgħidilhom hekk: daqshekk intom stupidi, bdejtu bl-Ispirtu u issa qegħdin tkunu perfezzjonati bil-ġisem. Biex niċċaraw ħaġa, l-Ispirtu t'Alla jammar fis ġewwa l-vesseli salvati. Tajjeb, il-Galatin kienu rċivew l-Ispirtu u allura kienu salvati. Maturi jew le laqas huwa l-kunċett, għax ħadd ma jibda matur il-pellegrinaġġ Kristjan. Tajjeb, jew Lut jew Ġentili jew id-Dnub jew għax kienu sejrin lura fi tradizzjonijiet tal-Ġudaïżmu, it-twissijiet huma lil poplu t'Alla. Galatin 5:4 mbagħad jgħidilhom hekk: għax Kristu ma kienet jiswilhom xejn issa. Għalilhom irġajtu lura fil-liġi. La Kristu ma jiswilek xejn, ġifieri mhux ħassalva bih. Għax inqtajt. U Galatin 5:4 jgħidilhom hekk: tinsabu aljenati minn Kristu, maqtuwajn ġifieri, daw li rċivew l-Ispirtu. Intom li qed tippruvaw tkunu ġustifikati bil-liġi waqajtu il-barra mill-grazzja. Inti taqa' minn xi ħaġa li kont fiha. Jiena ma tistax tgħidli li waqajt mill-banketta jekk qasbis kont bil-qiegħda fil-banketta. Tajjeb? It-tieni Pitru kapitlu 2 minn vers 17 sa vers 20 jgħidilna li l-għallima foros darba kienu ħarbu mill-ħażen tad-dinja billi jarfu epignosis, għarfin permezz ta' esperjenza tfisser dik l-issejġ Ġesu. Ġratilhom il-biċċa skont il-proverbju veru, il-kelb iduru għal-vomtu tiegħu stess u l-ħanżira maħsula tirritorna qatt ma jikfi t-tajb. Il-kelb ma kienx fil-vomtu, ma mar fil-vomtu, il-ħanżira kienet maħsula, daw ma kienux għallima foros xi darba, imma ġew maħmuġin fit-tajn reġgħu l-istampija ċara. Daw kienu ta' Alla, reġgħu mallu lura il-bogħod minn Alla. Nirringrazzjakom. Mela, grazzi ħafna Kate. Hekk ħadna bidu tajjeb għal dan id-dibattitu, nista' nistieden lilek Paul biex tippreżenta l-fema tiegħek fuq suġġett. Jista' Kristjan jitlef is-salvazzjoni? Tajjeb, qegħdin hawnhekk dalgħodu, Kit huwa s-saħabib tiegħi, għandna relazzjoni tajba ħafna flimkien. Allura 5 minuti Kit ħsibt li qed tiddefendi l-pożizzjoni tiegħi. Tajt impressjoni li forsi qegħdin ovvjament mbagħad komplejt titkellem dwar il-periklu ta' apostasija li ovvjament qiegħed hemmhekk, dwar it-twissijiet t'Alla li rridu nagħtu kasom. Ovvjament il-konklużjonijiet tiegħek li jiena ma bdejx naqbel magħhom. Ovvjament aħna tnejn naqblu illi l-salvazzjoni hija bil-grazzja mill-bidu sa tmiem permezz tal-fidi fi Kristu u fi Kristu waħdu. Dan huwa li għadna flimkien il-tnejn naqblu li kull Kristjan huwa imsejjaħ biex jgħix ħajja qaddisa u wkoll li għandna nissapportu u nimxu bħala dixxipli ta' Kristu sa tmiem. Dinja s-sejħa tagħna, dan huwa wkoll il-pjaċir tagħna li aħna nkunu ta' unur għal Salvatur u Mulej tagħna Ġesu Kristu. Il-bużilli se jinsab hawnhekk issa kemm qegħdin nkunu konsistenti f'dak li se naffermaw matul dan id-dibattitu. Min minna se jagħti interpretazzjoni l-aktar armonjuża tal-passi bibliċi kollha, Kit diġà beda isemmi xi wħud, jieħan semmi oħrajn.
min ħajati stampa l-aktar sħiħa u armonjuża minna ma jkun hemm kontradizzjonijiet. Tajjeb? Issa, intom tafu l-aħwa li aħna bħala evanġeliċi narfu li r-riforma protestanta fis-seklu 16 permezz tagħha Alla reġa' kixef diversi veritajiet bibliċi li kienu pjuttost mistura. Waħda minnhom kienet propjament din tal-perseveranza tal-qaddisin. Li ġara ġenerazzjoni wara, fl-Olanda kien hemm professur ta' teoloġija jismu Jacob Arminius illi beda għan għal ċertu dubji dwar dawn il-veritajiet prezzjużi illi konna bdejna arġejna qegħdin ngawduhom. U allura dina il-sigurtà kondizzjonata li qed jiddefendi Keith jiena nippreferi insejħilha relikwa illi għada magħna mill-Knisja Kattolika Rumana. Ma nix nambuha, tnissa ħafna dubju, aħna kif infatti ħadd pjaċir il-Keith jafferma illi il-wedi Alla huma stabbli u allura aħna nonoraw il-Alla meta nistrieħu fuq il-wedi kbar u prezzjużi tiegħu illi bihom niskapulaw u nevitaw il-korruzzjoni ta' id-dinja. Ħanajda minn issa wkoll illi il-pożizzjoni tiegħi kultant jirreferu għalija bħala one safe always safe, la darba salvat dejjem salvat, ma toġobnix u ma nixtieqx li tirreferi għalija il għaliex dik hija mantra moderna li tagħti l-impressjoni li inti jekk inti ħadd deċiżjoni u fermajt karta tista' tibqa' tgħix fil-ħama tad-dnub u la darba la salvak ħada dika aħna ngħidu mis-salvazzjoni xejn hija daħqa fil-wiċċ. Jiena nippreferi li din id-dottrina għażiża nirreferi għalija bħala il-perseveranza l-qaddisin. L-qaddisin huma n-nies Alla preżentament f'din id-dinja illi huma riġenerati mill-Ispiritu Santu mwielda mill-ġdid għalathom qalb ġdida u lil dawn in-nies kollha u ħadd ħliefhom Alla iżommhom fis-salvazzjoni sa tmiem. Allura jridu nagħmlu distinzjoni bejn insara professjonanti. Kemm hawn insar professjonanti? 2.6 biljun ruħ fid-dinja jgħidu jekk istaqsihom int x'reliġjon tħaddan, jgħidulek jiena Kristjan. Qed tifhem, imma dawn kollha huma Kristjani? Assolutament le. Mhix qed ngħid li kull min jgħid li huwa Kristjan se jsalva, imma kull min huwa imsejjaħ effettivament mill-Ispiritu Santu biex issa huwa membru ħaj ta' Kristu. Dawk li huma verament imwielda mill-ġdid jistgħu jitfixklu, jistgħu jaqgħu fid-dnub, iġarbu tentazzjonijiet, però qatt ma jistgħu jintilfu eternament. Dik hija l-affermazzjoni tiegħi illi nemmen b'qalbi kollha illi hija l-pożizzjoni tal-Bibja. L-affermazzjoni tiegħi hija din. Il-magħżulin Alla illi huwa għażel mill-eternità skont imħabbtu isalvaw kollha u ħadd ħliefhom. Nerġa' ngħidha. Il-magħżulin Alla li huwa għażel mill-eternità skont imħabbtu isalvaw kollha u ħadd ħliefhom. Dan huwa il-mandat illi Ġesu irċieva mingħand il-Missier. Difatti l-Anġlu l-Ġuseppi minn qabel ma twieled qallu semmih Ġesu għax hu se jsalva lill-poplu tiegħu minn dnubietom, mhux kulħadd. Il-poplu tiegħu Alla għandu għan li dan il-poplu individwi kollettivament il-poplu tiegħu dawk se jsalvhom u se jżommhom salvati. Is-salvazzjoni tagħna hija ħidma ta' Trinità. Hija ħidma monerġistika ħansejħula. Jiġifieri bl-enerġija u bl-abbiltà ta' Alla waħdu. Il-bniedem ma jikkontribwixxi xejn għas-salvazzjoni tiegħu ħlief dnubietu. Ejja nikkonsidrawha sewwa din. X'nista' nressaqlu Alla biex nimpressjonah jew biex forsi jikkwalifikani għas-salvazzjoni? Xejn. Dnubieti biss. Imberkin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom jistgħu smewwiet. U allura hawnhekk għandna kontrast mal-Kattoliċiżmu u kontrast ukoll mal-pożizzjoni ta' Keith illi ħanerġa' ngħid din hija relikwa mill-Kattoliċiżmu. Jeħtieġ jekk iridu nkunu knisja illi tagħti unur sħiħ lil Alla illi din ir-relikwa m'għandniex bżonna.
il-Knisja Kattolika Rumana temmen fis-sinerġiżmu illi is-salvazzjoni hija ħidma konġunta bejn Alla u l-bniedem. Alla jrid isalvak, int trid issalva. Ħanaħdmu flimkien, naqdu ż-żewġ ridiet flimkien u r-riżultat ikun il-salvazzjoni. Tista' ma taqbilx miegħi Kit, imma mbagħad fil-każ niddiskutuha aktar quddiem. Għaliex qed ngħidlek? Għaliex Alla minn qabel l-inkarnazzjoni ta' Ġesu kien ħabbar minn qabel x'kien beħsibu jagħmel favur tagħna. Ġeremija 32 vers 40 jgħid jiena se nagħmel magħhom patt dejjimi mal-poplu tiegħu, se jagħmel patt illi ma jinkisirx, patt għall-eternità, illi ma ndurx minnhom hekk li ma nibqax nagħmlulhom it-tajjeb. Alla qed jgħid jien se nibqa' magħhom biex nagħmlulhom it-tajjeb u se nqiegħed il-biża' tiegħi f'qalbhom sabiex ma jitwarbux minni. Allura x'inhu dal-biża'? Kit illi hemm xi ħadd mill-poplu tal-mqar wieħed li ħajtwarab minnu, għandna ġanajt tentazzjoni tikollna. Ninstarmu fid-dnub, nitfixklu iva. Imma Alla huwa fidil tant illi irreġġana lura bħalma reġġa lura lil Pietru, lil David wara l-adulterju tiegħu. Alla huwa fidil tant illi ma jitwarrabx minna, avolja aħna nitwarbu minnu. Wieħed oħra nsibuha fil-ktieb ta' Eżekjel kapitlu 36 vers 25 sa 27. Se nrox fuqhom il-manadif u se jindafu mill-inġiża kollha tagħhom u mill-lidu li kollha tagħhom se naddafhom u se nagħtihom qalb ġdida. U spiritu ġdid se nqiegħed fikom. U se neħħilkom il-qalb tal-ġebel mill-laħamkom u nagħtikom qalb tal-laħam. U se nqiegħed l-Ispiritu tiegħi, l-Ispiritu Santu ġifieri, ġewwa fikom u nikkawżakom isimgħu għadin. Għawna għandna kawża, għandna raġuni ta' ferħ li ma jitfissirx minn l-glorja. Għax ħalla qed iwedna solennament li jikkawżana illi nimxu fl-istatuti tiegħu u noqogħdu attenti biex nobdu r-regolamenti tiegħu. Hija mill-bidu sa tmiem Alla mhux biss isejħilna imma jkompli jaħdem fina jikkawżana li nimxu fl-istatuti tiegħu. Il-poplu ta' Alla mhux se jikkommetti apostasija. Dawk it-twissijiet huma għal Kristjani professjonanti illi jew forsi mill-ignoranza jew mill-faċċoliżmu tagħhom qegħdin jitħaltu mal-Knisja, però aħna nagħmlu distinzjoni. Hemm il-Knisja viżibbli kull min jgħid huwa Kristjan u l-Knisja inviżibbli. Aħna qegħdin ngħidu l-Knisja inviżibbli huma n-nies magħżulin tal-Alla. Dawn Alla jsalvhom u jżommhom salvati. Ok, rridu ħajr, Pastor Paul, issa misilħuna Kit għal 5 minuti biex tirrispondi li Pastor. Ok, ovvjament hemm ħafna xi tajt, niġru wara l-ħin. Interessanti kif Pastor Paul semma fis-16 seklu reġa' Alla qajjem din id-dottrina u fil-fatt qabel ma kien hemm ħadd l-ebda fl-istorja jgħidu li l-Westinu li kien ħaddan din il-fema ma fil-verità fil-kitba ta' Westinu stess għal madana kollu Saint Augustine biex tifmuni jekk billi diġà ġie reġenerat u ġustifikat jerġa' jaqa' minn rajħ f'ħajja ħażina żgur ma jistax jgħid ma rċivejtx għax minħabba l-għażla ħilsa tiegħu stess għal ħażen tilef il-grazzja ta' Alla li kien irċieva. Ġifieri din bdiet minn Calvinu bdiet, ġifieri il-Church Fathers tista' tgħid fi żminijiet tal-antik qas kienu jħadnuha kif qed tajjeb inti fis-16 seklu. Inti Pastor Paul qed ukoll li ma jipparteċipaw fix-xejn ħlief fid-nubiet. Fil-ktib tiegħek f'Dawlek naraw id-dawl inti qed la darba salvat li mwielet mill-ġdid jibqa' salvat sa mewtu skont il-fedeltà u l-omnipotenza t'Alla permezz tal-fidi mħadma mill-fidil. Issa jekk ma jibqax iħaddem il-fidi il-problema għid lili. Dik irridu niddiskutu hawnhekk. Tajjeb. Issa pereżempju fl-epistola lil Lut naraw hemm ħafna eżortazzjonijiet biex is-segwaċi ta' Kristu jipperseveraw. Naraw klim ta' kuraġġ ukoll biex jipperseveraw, għandek Lut 12:2. Ġesu huwa l-awtur u l-perfezzjonatur tal-fidi tagħhom. Imma twissijiet ta' apostasija huma enfasizzati b'mod ċar f'din is-silta, f'din l-epistola. Lut Ebrej biex tifhmuni għandek kapitlu 2, 3, 4, 6, 10, 12. Iħin kollu għaddejja, dawn qed iwissihom jew ħabba dnub
jew inkella għax kienu qed jitħajru jew diġà marru fid-tradizzjonijiet tat-tempju tal-Ġudaïżmu. Tajjeb, il-kuntest ġenerali ta' din l-epistola qed jimmarka lejn xi ħaġa li Ġesu huwa superjuri mill-anġli, superjuri mill-personaġġi tat-Testament tal-Qadim u s-saċerdozju tiegħu huwa superjuri mis-sistema levitika tat-Testament il-Qadim. Qed tifhem allura qed iwissi terġgħux tmollu lura għax il-fidi fi Kristu biss qiegħda qed iwissi. It-twissijiet mhux qegħdin hemm biss biex jgħinuk tgħix tajjeb. Jiena nista' ngħidlek x'għandek tagħmel biex ninkoraġġik biex tgħix tajjeb, imma law wissik sinjallem mill-periklu vera. Is-sinjali fit-toroq qegħdin hemm mhux biex jgħalmuk biss is-suq tajjeb imma x'il-periklu li tiżloq u tixkana vera jeżisti. Jiġri twissijiet biex tippersevera iwa imma x'il-periklu jeżisti vera. Allura il-kastik għal min idur mit-triq tas-salvazzjoni issa huwa aktar aħrax minn taħt il-liġi Lut 2:1-4. Dawk li tbedu minn Alla fi żmien Mosè qatt ma daħlu fil-mistrieħ tal-Alla. Tajjeb, kemm aktar ikun veru dan għal dawk issa imwebsin mid-dnub jifqu jemmnu f'Ġesu Kristu. Lut kapitlu 3 minn vers 7 sa 15, Lut 4:1 u vers 11. Tajjeb, u ovvjament għandna l-famuża Lut 6:4-6. Iwissi b'mod espliċitu li dawn la darba kienu ikkonvertew jistgħu jaqgħu mill-fidi. U hemm lingwaġġ ċar li tista' tapplikah biss għal Kristjani, issa jekk mhux maturi jew mhux maturi dak suġġett irrelevanti. Għax ħadd ma jibda il-pellegrinaġġ Kristjan matur, allura jgħidilhom intom kontu imdawlin. Lut 10:32 ċara l-imdawlin il-Kristjaniet jitkellem daqu mill-lotja ta' smewwiet, saru sħab fl-Ispirtu Santu, daqu l-kelma tajba u jibqa' jsemmi. U l-kuntest għat inħares lejn il-ħin jena, il-kuntest jekk tibda minn Lut 5:11 sa Lut 6:12 juri li l-awtur kien inkwetat mill-ħabba l-immaturità spiritwali tagħhom dawn il-Lut segwaċi ta' Kristu. Allora pereżempju Lut 5:12 jgħidilhom miskom sirtu għalliema għandkom bżonn lil xi ħadd jerġa' jgħallimkom, sirtu nies li għandkom bżonn il-ħalib, mhux ikel solidu. Minuta, all right. Allura anke Lut 6:1-4 qed tikstampa illi l-falliment tagħhom li jimxu l-qudiem mill-affarijiet bażiċi bħala nis-salvati jista' jpoġġihom f'periklu perikolus illi jaqgħu mill-fidi minħabba l-momentum spiritwali tagħhom. U ovvjament Lut 6:9 qisu jagħti kliem differenti. Jagħtihom il-kuraġġ f'daqqa waħda u l-awtur ngħidi u nieqaf l-iskular tat-Testament il-ġdid Arti Franz iddiskrivija hekk, ovvjament qed jirreferi għall-istess nies. Fil-waqt li jaġġel biex jassigurahom li l-klim solemmi tiegħu ma jiddiskrivix is-sitwazzjoni preżenti, ma kinux għadu waslu fiha f'dik is-sitwazzjoni, u inkwetat biżżejjed dwarhom biex iħossi l-ħtieġa li jpinġi l-arxenarju u la pinġilhom l-arxenarju daw il-Lut. Juri l-fatt l-arxenarju jista' tassew iseħħ. Grazzi. Mela, grazzi Kit. Sena tisalilek, opportunità Paul biex tkompli tispjega l-pożizzjoni tiegħek. Grazzi. Mu veru xejn li huwa wistin ta' Pona li ħareġ b'dil-idea l-ewwel darba. Bħalissa qed nikteb ktieb fuq l-istorja tal-Knisja u għandi kapitlu twil ħafna, kwotazzjonijiet biss, kwotazzjoni waħda wara l-oħra tas-Santi Padri fl-ewwel 500 sena tal-Knisja li jassiguraw u jagħtu ċertezza lill-insara li kienu jippritkawlu jgħalmuhom illi Alla iwassal il-Knisja l-mażulin tiegħu għas-salvazzjoni eterna. Kit inti għad li jekk ma jibqax aħad dan il-fidi fil-kwotazzjoni tiegħi fil-ktieb li xnu naraw il-Ġesu. Naraw id-dawl. Eżattament. Dika hija kwotazzjoni mill-ewwel ta' Pietru u veru li Alla jipproteġina bil-qawwa tiegħu permezz tal-fidi għas-salvazzjoni li se tidher fl-aħħar waqt. Permezz tal-fidi. U jiena għadni kif ikkwotajt il-weda tal-Alla f'Eżekjel u Ġeremija li jgħidilna nikkawżhom li jimxu fl-istatuti tiegħi u joqogħdu attenti biex jobdu il-kmandamenti tiegħi. Ġifieri il-mezz li Alla qed juża f'ħajjitna biex iwassalna glorja eterna u nnifsu qiegħed jassigurana illi ma jfallix. Il-fidi tagħna la darba hija mogħtija bħala don mingħand Alla tibqa' effettiva, mhux bħal dik il-żerrija li nżeret fix-xewk jew fuq il-blat jew fuq il-passaġġ
illi forsi titlaq l-ftit u tinxef, mija żerrija li tagħti il-frott. Tajb, issa ħankompli nieħu ċertu kwotazzjonijiet ħanibda mill-Vanġelu ta' Ġwanni biex nipprova inseddaq il-pożizzjoni tiegħi illi l-Kristjan ġenwin ma jistax jitlef is-salvazzjoni tiegħu. Fi Ġwanni 17 vers 2 Ġesu qed jitlob il-missier jgħidlu illi inti tajtni awtorità fuq l-umanità kollha sabiex il-kull min tajt lilu jagħtihom il-ħajja eterna. Alla ta' ċerta nies lil Ġesu u Ġesu ġie fostna apposta biex ifittex u jsalva dak li ntilef. U Ġesu jagħtihom il-ħajja eterna. Mela, jekk inti tażel li ma tkomplix, allura qiegħed tirriversja l-emil sovran ta' Kristu, għax Kristu qed jgħid li jien nagħtihom il-ħajja eterna. U fi Ġwanna 5 vers 24 ikompli jgħid li min jisma' kelmti u jemmen dak li bagħatni għandu l-ħajja eterna u ma jiġix għal ġudizzju. Anzi, ikun għadda mill-mewt tal-ħajja, ma jiġix għal ġudizzju. Ejja, jiena dan l-appell tiegħi. Ejjew nemnuh dan il-kliem ta' Ġesu, illi la darba jagħtina l-ħajja eterna qatt u qatt ma niġu għal ġudizzju. Għalhekk issa m'hemm ebda kundanna għal dawk li huma fi Kristu Ġesu, Rumani 8 vers 1. Fil-istess Vanġelu ta' Ġwanni kapitlu 6 vers 27, Ġesu jgħid li kull ma jagħtini l-missier se jiġi għandi. U miġi għandi żgurament li ma nkeċċiex il-barra. La meta mmorru għandu u lanqas fi kwalunkwe stadju ieħor ta' ħajjitna ma jkeċċina l-barra. Żgurament illi mhux se nkeċċih il-barra. Din hija wegħda netta. La darba immorru għandu Ġesu se jibqa' jassess fuqna bħala r-rajt tajjeb. Imbagħad ftit versi wara Ġesu jgħid li din hija rrieda ta' min batni illi kull ma tani mhux se nitlef xejn minnu. Nutaw l-Ġesu huwa Salvatur perfett, ma jfallix, ma nitlef xejn minnu. Anzi, se nqajmu fl-aħħar jum, ġifieri mill-mument li aħna mmorru lejn Ġesu nirrikorru għandu bil-fidi u Ġesu jafna d-nubietna, sal-jum tar-reżurrezzjoni ġenerali Ġesu ma jitlef xejn. Mhuwiex possibbli li persuna mogħtija mill-missier lil Ġesu ma tkunx imqajma għal glorja eterna. Ġesu jkompli jgħid għax din hija rrieda tal-missier li batni li kull min jara li benu jemmen fih ikollu l-ħajja eterna u jien innifsi se nqajmu fl-aħħar jum. Jarġa' jirrepeti illi dawk li jmorru għandu iqajjimhom fl-aħħar jum. M'hemm xejn in between illi jagħmel ir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu inċerta jew dubjuża. Ġesu ma jistax ifalli minn ħidmietu, ma jistax nimmaġina kif Salvatur perfett, provdut minn Alla nnifsu, ifalli mill-missjoni tiegħu. Ġwanni 6 vers 44 Ġesu jkompli jgħidilna li ħadd ma jistiġi għandi jekk il-missier li bat ma jiġbdux u jien għad inqajmu fl-aħħar jum mill-bidu sa tmiem Alla Trinità jassigura s-salvazzjoni tal-maħturin tiegħu. Mela, grazzi ħafna Paul. Nerġa' nisida lilek Kate biex tkompli tirribatti. X'intajli. Infatti Ġwanni 6:39 sa 40 din hija rrieda ta' dak li batni. Illi kull ma tani mhux se nitlef xejn minnu, anzi se nqajmu fl-aħħar jum. Il-problema hija li r-rieda tagħha mhux dejjem qed titwettaq. Tajjeb? L-ewwel Tessaloniki 4:3 għax din ir-rieda tagħha il-qdusija tagħkom ċoe li tassjenu miż-żena, mhux dejjem qed titwettaq. Tajjeb, għandek it-tieni Petru 3:9, is-sit ma jiddewwemx dwar it-twettiq tal-weda tiegħu bħalma xi wħud jikkonsidraw id-dewmien, iżda hu paċenzjuż magħkom billi ma jixtieqx lil xi wħud jintilfu, iżda li kulħadd jiġi għall-indiema. Mhux dejjem qed titwettaq ir-rieda tagħha, is-Salvatur perfett. Ma nistgħux iwaħħlu fis-Salvatur. Ħanaddi inkompli daqsxejn malaj fuq l-epistola lill-Ebrej jew lil-Lut biex tifhmuni aħjar. Lut 10 minn 26 sa 31. Isimgħu dan il-kliem. Għax jekk inkomplu nidimbu apposta wara li nirċivu t-tarif tal-verità, il-kelma tarif hija l-kelma Griega epignosis.
ta' għarfien bbażi ta' esperjenza. Ma jifdalx iżjed sagrifiċċju għad-nubiet, imma biss ċerta mistennija terribli ta' ġudizzju u furja ta' nar li jagħti jikkonsma lill-avversari. Di traduzzjoni tiegħek, by the way, Pastor Paul. Kwalunkwe wieħed li jkun wara bil-liġi ta' Mosè jmut mingħajr modrija fuq testimonjanza ta' żewġ jew tliet xhieda. Kemm jidrilkom ikun magħdut illi jisħoqlu kastikar min ikun kalpesta lil binalla u tratta d-dem tal-patt, id-dem ta' Ġesu ġifieri, bħala impur li bih kien imqaddes. Ejd li inti bniedem maqtuħ minn Alla kif jista' jiddiskrivih bħala li tqaddes bid-dem ta' Ġesu Kristu. Dan huwa lingwaġġ riservat għal poplu tal-Alla biss. Lut ġentili, maturi jew mhux maturi huwa ċar. Unsulta l-ispirtu tal-grazzja għax nafu l-dak li qal għalija l-vendetta jiena nikkumpensa u jerġa' is-sitat jiġġudika lil niesu. Ħaġa waħxija li taqa' fidejn Alla il-ħaj. U il-kuntest tal-madwar vers 23 sa 25 tal-Luta 10 juru biċċar li qed jitkellem għal Kristjani. Ħanżommu sħiħ l-istqarrija tat-tamatana vers 23 nikkonsidraw kif nistimulaw lil xulxin għall-imħabba u l-opri tajba. Vers 24 bla ma nabbandunaw il-laqat il-ġmiegħi tagħna flimkien. Vers 25 u mbagħad minn vers 26 jibda twissija għall-istess nies. Pakket wieħed, inkoraġġiment, eżortazzjonijiet u twissijiet. Lut 12-25 għandek twissija oħra ċara. Tajjeb, araw li ma tirrifjutawx lil dak li qed jitkellem għax jekk dawk li ma skampawx meta rrifjutaw lil min afżaħħhom fuq l-art wis aktar ma naħarbux aħna jekk induru lem minn dak li afżana mismewwiet. Mbagħad għandek bħal Ġakbu 5-19 qed jitkellem għall-aħwa ħuti jekk xi ħadd fostkom jiżvija mill-verità, mela kien fil-verità u żvija mill-verità. U xi ħadd idawru lura ħajkun jaf illi min idawwar midneb mill-errur ta' triqtu sejfa salva ruħu mill-mewt. Aħwa fidili jistgħu jitbedu mill-fidi u jaqbdu triq tal-mewt. Ejdu li intom kemm kien aħwa fil-fidi żvijaw mill-verità qabdu triq tal-mewt u ma sabu l-ħadd biex iġibhom lura. Alla jippretendi lilna wkoll u mhux dejjem blatt sovran tiegħu iġibhom lura. Jekk ikun qabad it-triq tal-mewt. Mela, nirringrazzjak, se nerġidnu fuq Pastor Paul sabiex ikompli l-każ tiegħu għandek 5 minuti bas. Grazzi, kif kont taf li dawk in-nies li telqu kienu ġenwament Kristjani. Ma tistax tgħid għax aħna ma nistgħux naqraw il-qalb tal-bniedem, Alla biss jafa, Alla jaf il-dawk li huma tiegħu u dawk li huma tiegħu għandhom jitbedu mill-inikwità. Pawlu fil-Ittra Timotju hekk qal illi Alla jaf il-dawk li huma tiegħu. Jiena li qiegħed nafferma u nerġa' ntenni hija illi il-mażulin ta' Alla eventwalment Alla jsejħilhom f'xi stadju f'ħajjithom jagħtihom il-grazzja li jemnu l-Evanġelju u appena jemnu l-Evanġelju l-Ispiritu Santu iżommhom għall-eternità. Dispeċin ngħid ukoll kit illi ħallat il-rieda tad-digriet u r-rieda morali ta' Alla. Ċertament ir-rieda morali ta' Alla, il-kmandamenti juruna x'għandna nagħmlu dik ir-rieda tinkiser ħin kollu. Tifhem, jiena qed ir-rieda tad-digriet ta' Alla illi Pawlu jirreferi għalija fl-Efesin 1:11 li Alla jaħdem kollox skont il-fema tar-rieda tiegħu stess. Il-pjan etern ta' Alla ma jfallix. Alla huwa infallibbli, huwa sovran u kapaċi iwettaq il-rieda tiegħu għas-salvazzjoni tagħna. Id-dem li bih kien imqaddes, irreferejt għalija fl-ittra l-Ebrej kit. Imqaddes anti hemmhekk qed toħod allura bħala li kien salvat. Mhux neċessarjament. Imqaddes tista' tintuża f'diversi tifsiriet. Pereżempju Pawlu fil-Korintin, l-ewwel Korintin 7, jgħid illi l-uliet tat-tfal, l-uliet tal-ġenituri illi huma Kristjani dawk huma mqazzin. Huma mqazzin. Ma jfissirx neċessarjament li huma salvati. Ġifieri niddixxernu u narfu li kwalunkwe kelma jista' jkollha diversi tifsiriet. Anke Ġesu qal li jiena nikkonsagra lil nifsi. Jew jiena inqaddes li nnifsi.
Ġifieri qabel kien bidnep u samadux? Dejjem iridu naraw il-tifsira differenti kif tkun qed tintuża. Ankompli fil-Vangelo ta' Ġwanni, Ġesu f'kapitlu 6 vers 47 jgħid tassew ngħidilkom min jemmen għandu il-ħajja eterna hija possess preżenti u ma jagħtina b'da indikazzjoni illi din il-ħajja tista' tintilef jekk hija ħajja eterna bid-definizzjoni tagħha stess hija eterna. Ma tispiċċax, hija dejjiema, hija assigurata, hija ħajja, jekk hija ħajja ma tistax tiġi mewt. Dinja lotja imprezzabbli talla. Bħalma jgħid Ġesu wkoll aktar tard in-naxtieq semgħu leħni u jien nafhom u jsegwuni u jien nagħtihom il-ħajja eterna u b'ebda mod ma jintilfu qatt. U hemmhekk fil-Grik għandna double negative. Ġesu qed jafferma u jerġa' jafferma illi qatt mhux se jerġa' jintilfu. Ħadd mhux se jaħtafhom li min idi. Missier li tahom li u akbar minn kulħadd u ħadd mu kapaċi jaħtafhom minit il-missier. Salbeħ stess qed nisma' film dokumentarju ta' diversi pastors tal-fema teoloġika ta' Hjakit hawnhekk u wieħed minnhom qal dal-preċiżi kelmiet. Qal vera Ġesu qal illi ħadd ma jaħtafhom minit il-missier, imma da ma jfissirx illi jint ma tistax taqbes il-barra mill-lit tal-missier. U jien qed what? Possibbli Ġesu qed jitkellem dal-mod u hemm din il-klawżola dil-possibilità li jien nista' nagħżel li naqbes il-barra mill-lit tal-missier. Tix teoloġija hi. Din hija teoloġija ta' min b'mod lampanti qiegħed jawweġ il-kelma espliċita talla, il-wiegħda talla. Fi Ġwanni 17 vers 12 Ġesu jkompli jgħid meta kont magħhom qed jitlob il-missier hawnhekk, jien żammejthom f'ismek li tajtni u proteġejthom. U ebda wieħed minnhom ma ntilef. Ħlif bin it-telfien sabiex l-iskrittura tkun imwettqa. Ġesu hawnhekk qed jagħtina illustrazzjoni li dawk li l-missier tagħ Ġesu jżommhom. Qal okej, hemm eċċezzjoni Ġuda. Imma Ġuda Ġesu jgħid fi Ġwanni 6 illi mhux jien għażiltkom 12 u wieħed minnkom hu xetan. Ġuda qatt ma kien salvat, kien jaħdem il-mirakli, kien jipriedka l-Evanġelju, kien madud fost il-apostli, ħadd manduna, ħadd ma kellu li kien ħiel illi kien reprobat. U difatti fil-flaħam mill-aħħar wera il-kuluri vera tiegħu. Mela. Issa wasalna fi stadju aktar eċitanti ta' dan id-dibattitu. Għax issa jkollna il-kontroeżami. Il-kelliema se jeżaminaw wieħed lill-ieħor u viċi versa. Għandhom 5 minuti kull darba. Infakkar li l-kelliema li min ikun qed jagħmel il-kontroeżami u obbligat jistaqsi biss. U min wieġeb għandu wieġeb kemm jista' jkun b'mod dirett mingħajr ma jaħrab il-mistoqsija. Ma tu ebda trid jistaqsi lura u lanqas jidħol f'argument dirett ma' min qed jistaqsih. Se nibdew billi nitlob lilek Kate tistaqsi lil Paul 5 minuti biex tarbel u tipprova ssib id-difetti fil-pożizzjoni teoloġika ta' Paul. Jien nipprova nkun konċis ħafna u mbagħad inti tkun l-istess ukoll. Nibdew? Grazzi Paul. Qed nieħdu pjaċir. Inti tifhem li fema ta' kelma tkun taf xi tfisser mill-kuntest tal-madwar tajjeb ġifieri Luta 10, 26, 31 meta jgħidlek tqaddes bid-dem tal-patt il-kuntest tal-madwar qed jirreferi bl-aktar mod ċar li qed jirreferi għall-Knisja. Tajjeb, qed itihom il-wediet li ma ninqatawx mill-laqda u dawn l-affarijiet, ġifieri qed jirreferi ma nistax naqbdu 3 ivrus. Għall-Knisja viżibbli. Għall-Knisja. L-awtur qed jikteb lil-Lut illi fosto kemm xi ħut illi kienu qegħdin jerġgħu qishom jitħajru mmorru lura fil-Ġudajiżmu u qiegħed iwissihom isma' terġgħux tmorru għad-dellijiet issa li għandna r-realtà ta' Kristu. Wara li ddawwartu. Qed tifhem ġifieri id-dawlu. Luta 10 pereżempju 32 jagħmellek b'mod espliċitu li qed jirreferi għal Lut li esperjenzaw il-Kristu, id-dawlu. Ġier ma snax naħseb jiena kull darba. Ġuda wkoll esperjenzaw il-Kristu mexa miegħu ġifieri tgħallem minn għandu. Tema ċara tal-Kristjani hija li aħna qaddisin taqbel.
Hemm il-midinbin u hemm il-qaddisin. Ekku. Per eżempju, segwi miegħi, Kolossin 1:2. Lil-qaddisin u l-aħwa fidili f'Kolossi, tajjeb, Rumani 1:7. Lil maħbubin kollha talla li jinsabu Ruma imsejħin biex ikunu qaddisin, tajjeb. Ġudin kien hawn mal-Kattoliċi taf kif il-qaddisin dawk li jmutu aħna nemnu li l-qaddisin huma hawn. Tajjeb, allura jaffermaw dan Lut 10:10. Bir-rieda aħna imqazzin permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu. Tajjeb, Lut 13:12 għal daqstan Ġesu wkoll sabiex iqaddes taqbel il-poplu tiegħu b'demmu stess. Tema bażika u fundamentali tas-salvazzjoni tagħna di li aħna mqazzin. Allura x'hawn differenti hawnhekk? Jekk il-kuntest Lut 10:26-31 qed jirreferi għal dawn il-Lut segwaċi ta' Kristu ħanaqra ħielek. Naqra ħielek malaj. 10 Lut 10:26-31 qed jirreferi kemm ħaqqu iktar ġudizzju dan il-bniedem li tratta d-dem tal-patt bħala mpur li bih kien imqaddes. Mhux se jkun imqaddes jew il-kuntest ta' tfal li bdejt issemmi naħseb dik qed inħaltu xi ħaġa differenti jiena. L-istess kelma tagħmel. U l-istess kelma imma il-kuntest huwa totalment differenti milli qed naqrawha. X'taħseb? Qed ngħid li kelma tista' tintuża f'diversi kuntesti u b'sinifikat Però differenti. il-kuntest tal-madwar ta' 26-31 u hawnhekk komplejt naqralek fl-epistola lill-Ebrej stess. Qed jgħidlek l-imqazzin, allura daw kollha għall-poplu Talla, imma hemmhekk fejn hemm it-twissija dik mhux għall-poplu Talla. Le, hija il-poplu Talla, il-poplu viżibbli Talla fuq l-art, tajjeb, dan akid fi kwalunkwe knisja, tista' tgħid il-knisja 100% tikkonsisti minn nies riġenerati mill-Ispiritu Santu? Inti ħassaqsini inti jew? Le, mhijiex. Tifhem. Ġifieri, litra l-Lut hija miktuba lill-komunità ta' Ansara, tajjeb, illi xi wħud minnhom kienu qegħdin kważi se jikkommettu jew kommettew apostasija. Mistoqsija. Issa il-kuntest ta' vers 26 imbagħad huwa vers 32 fejn komplejt ma ftakru fil-jiem preċedenti li fihom wara kontum dawlin issa portu konflitt kbir ta' sofferenzi, jiġifieri imbagħad hawn qed jgħid isma' hemm dak il-periklu immintom. Hemm il-periklu. La darba hemm il-periklu għax vera jeżisti l-periklu taqbel hemm. Tifhem jiena nista' biex inti il-fema tagħkom bħal speċi tgħidu imma twissijiet qegħdin hemm biex jinkoraġġihom biex jipperseveraw. Jien nista' ngħidlek x'għandek tagħmel tajjeb biex tagħmel it-tajjeb, iwissik għax it-twissijiet qegħdin hemmhekk vera. Naqblu jiġifieri taqbel li dawn il-twissijiet qegħdin hemm. Huma għalija għalik għal kulħadd. Eżatt, jiġifieri nistgħu mela Twissijiet li Alla jużom fil-każ ta' niesu li huwiet illi ikompli jikkawża illi jobdu l-kmandamenti tiegħu. Dak it-twissijiet iservu bħala strumenti biex Alla jżomna fi triq id-dejja. Alright, l-aħħar mistoqsija. Jiġifieri meta qed iwissihom li hemm il-periklu, tajjeb? Jiġifieri inti qed tgħid li ġast biss biex jipperseveraw jgħixu aħjar jew għax il-periklu vera jeżisti? Il-periklu vera jeżisti. Tajjeb. U Alla irid. Da bħal meta ommi kienet tibatni nixtri mant garita tal-merċa. Tajjeb. Ma nafx minni. Forse tini naqa kuntest. Mid-dar tagħna sal-ħanut kienet qisu ground tal-futbol. U qabel ma kont immur kienet tgħidli taqsam xi triq u attent, kellem il-ħadd. Naħseb irrid nidħol naqaf fl-istorja biex inkun nafa dejnu. Dawk it-twissijiet kollha kienu jgħoddi biex jiena mmur u narġa' lura d-dar safe and sound. Imma kellek il-periklu. Kienu il-periklu. Ekku, qegħdin ngħixu f'dinja ta' periklu. Tajjeb. Right, mela. Nista' dalilek fuq issa biex tagħmel il-kontroll sami tiegħek. Mela. Kit, tixtieq fil-qiegħ ta' qalbek illi l-pożizzjoni tiegħi u mhux tiegħek hija korretta? Jiena nixtieq, infatti għalhekk qiegħtaw biex navvanza iktar lejn il-verità, irrelevanti x'in il-fema. Ma hekk fil-kwiet ta' qalbek tgħid dak li hemm minn Paul jagħti aktar sigurtà, hemm aktar assigurazzjoni, hemm aktar realizzazzjoni tal-imħabba Talla, mħabba tremenda u infallibbli Talla. Bħalma Ġeremija li jien ħabbejtkom b'imħabba eterna, għalhekk jiena komplejt inżomm għalikom il-fedeltà tiegħi. Nistgħu jiġbek? Sigurtà kemm sigurtà jekk ma tkunx f'armonija ma' testimonjanza tat-testament il-ġdid ma rridix. U l-fehma tiegħi u l-pożizzjoni tiegħi bl-aktar mingħajr ebda dubju ma iżommni fis-sigurtà. Dik il-pożizzjoni tiegħi.
Tajjeb. Forsi kelli ċans niftaħ iktar fuq għalej l-aħħar din. Mela, Kit, min oriġina s-salvazzjoni fik? Ġesu, il-bidu u tmiem, il-grazzja tal-la salvatna, edha żomna u se twassalna, però m'kondizzjoni. Il-fidi. Ok. Il-fidi hija xi ħaġa li toħloqha int fik innifsek jew hija don tagħna? Mela, meta jkun hemm il-kelma profetika mitkelma, tajjeb jew il-Vanġelu jiġi mxandar, Alla jagħtina l-abilità li nagħmlu deċiżjoni. Ħafna drabi Alla jippreżenta l-imħabba tiegħu lill-persuna u dik il-persuna iktar twebbes qalba minn Alla. Jagħtina l-abilità li nagħmlu deċiżjoni. Għalhekk minn Ġenesi sa Revelazzjoni għażlu. Hija don tal-Alla ġifieri il-fidi? Ifhem, Efesin 2:8 dibattiti sħaħ jekk taqra l-kummentarji. Ħammorru Filippin 1:29 fejn li huwa moti li lkom għal Kristu mhux biss li temnu fih imma wkoll idbatu għalih. Mela, li nemmnu fi Kristu hija qotja minn Alla taqbel? Skont Filippin 1:29. Li nemmnu fi Kristu hija qtina l-abilità li aħna nagħmlu deċiżjoni. Le, jgħid illi ingħatalkom għal Kristu mhux biss li temnu fih ma wkoll li dbatu għalih. Mela ngħatalna għal Kristu għax il-Vanġelu qed ngħidlek kif nifhimha jien. Il-Vanġelu jippreżentanna l-abilità li nagħmlu deċiżjoni spiritwali. Hemm xi ħaġa tajba fik illi ma rċivejtix minn Alla? Hemm xi ħaġa tajba fija, ifhem għadni ma wasalt skuru. Li kapaċi nirċievi kollox u nimxi firida perfetta tal-Alla. Ġifieri kollox. Qiegħed f'pellegrinaġġ. Kull ħaġa tajba li hemm fik hija minn Alla? Tista' tgħid iwa apparti li aħna msejħin biex nagħmlu deċiżjonijiet spiritwali għax inkella t-testament il-ġdid ma jagħmel l-ebda sens li sejħul nagħmlu hekk tagħmlu x'hekk tagħmlu hekk u msejħin biex nipparteċipaw. Ġwan il-Battista pereżempju jgħid li wieħed ma jista' jirċievi xejn jekk ma jkunx mogħti lilu mis-sema. Ġifieri qegħdin naqblu li fidi hija mogħtija minn Alla. Imma jtik l-abilta biex temmen. Jekk il-fidi hija mogħtija minn Alla mhux kapaċi jsostniha fina l-fidi? Għax fis-sovranità tiegħu Alla tagħna l-abilità li nagħmlu deċiżjoni. Tant kemm huwa sovran narah Alla jien illi hu ddeċieda li jagħtina għażla x'nagħmlu. Forsi inti għandek l-idea li ma naraħ sovran, tant kemm naraħ sovran illi ddeċieda li jagħtina responsabilità. Il-fidi mhix emil, importanti nfhmuha. Qed tafas fuq il-rieda umana. Qed ngħidu sew? Ma tantx. Okay. Ġifieri ir-rieda umana hija deċiżiva b'xi mod jew ieħor għas-salvazzjoni finali tagħna? Skont xi tittajbiha. Ġifieri mela jekk inti r-rieda tiegħek tagħmel deċiżjoni ħażina u tibqa' tirrepetija, tajjeb, tista' titlef is-salvazzjoni. Mela, il-ħaġa tal-bnedmin hija di, Alla jara l-eruq, aħna naraw il-frott biss. Imma aħna nistgħu nitkellmu minn perspettiva ta' umana biss. Alla jaf fil-qalb li verament dawk inqataw minnu, tajjeb jiena għalhekk ħadd xi 7 minuti biex nippreżenta l-argumenti għax jiena anka jekk kuljum tidneb u tonqos minn Alla ma jfissirx li nqtajt. Alla se jżommok. Il-problemi jew bekk hemm twissijiet li tasal f'punt li twebbes qalbek. Imma teoretikament jista' Kristjan jitlef is-salvazzjoni darbtejn, 3, 4, 200 darba? Jista'? Meta Ġesu għal Nikodemus titwilet mill-ġdid ma qallux darba biss tista' ssir pereżempju di. Ġast preżenti titwilet mill-ġdid. Ma nixtiex nidħol f'daw il-filosofija. Tassumi li twilet mill-ġdid jista' jirrepeti ruħu. U l-ġustifikazzjoni wkoll. Tista'. Skont kif tidħol fiha inti. Qed tifhem, però t-twissijiet għalhekk qegħdin hemm. Okay. Twissijiet ħanarġa' nafferma li qegħdin hemmhekk. Hemm il-periklu. Kull Kristjan jagħti kasom bħalma wkoll joss il-wedi Alla. Tista' lilek Kit tagħmel l-mistoqsija tiegħek. Okay. Mela, naqblu Pastor Paul illi distinzjoni ċara bejn in-nies tal-Alla u dawk li mhumiex hija ir-residenza tal-Ispirtu fil-poplu tal-Alla. Indubjament. Per eżempju, segwi miegħi pass, Rumani 8:9. Jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Ġwanni 14:17, l-Ispirtu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċevih. Ekku. Għax hija la tarah u lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh għaliex jammar magħkom huwa fikom. Ekku. Allura jekk jiena nkun qed nagħllem lil xi ħadd ċertu affarijiet bażiċi u fl-istess ħin fundamentali tal-Iskrittura. U nasal f'silta fejn tgħidlek illi
dawn il-grupp ta' nies irċivew l-Ispirtu tal-Alla. X'ta' ngħidilha jiena? Min huma dawn in-nies? Dawn l-Ispirtu niżel fuqhom jew irċivew l-Ispirtu tal-Alla. X'ħa ngħidilha dawn salvati jew le? Għadek taqbel miegħi li kull min jirċivi l-Ispirtu. Tini il-referenza eżatt, ngħidlek. Tajtek ngħid ġaġi. X'għandek moħħok ta' Ebrej 6? Galatin. Galatin, għajt. Galatin 3:2. Pawlu għamela b'mod espliċitu li dawn irċivew l-Ispirtu. Nispjega ħilek. Kif Pawlu qed jindirizza diversi knejjes fil-Galazja illi kienu qegħdin jiġu disturbati b'Vanġelu fals. Wara li huwa stabbilixxa dawn il-knejjes u pritkallhom l-Evanġelju, wara li telaq daħlu Ġudajisti u pruvaw ħarbtulu xogħlu. Tajjeb issa Pawlu ma jafx min qiegħed jiġi influenzat dal-Evanġelu fals. Dawk li rċivew l-Ispirtu taqbel li l-Iskrittura Ekturina minn perspettiva ta' fejn nistgħu nifhmu aħna mill-perspettiva umana l-Iskrittura dak qed ittina li daw rċivew l-Ispirtu taqbel. Pawlu qiegħed jippreżenta dal-argument illi la darba aħna rċivejna l-Ispirtu Santu ma nistgħux inkomplu bl-emejl tal-laħam. Ġifieri daw taqbel rċivew l-Ispirtu inti daw taqbel li dawk li kienu verament ikkonvertiti iva. Però taħseb li tiżid mal-vers li hemm għax ma jgħidlekx ara daw imma daw mhux qed toħodha anke għax anke fil-Galatin 5 mbagħad hemm pass ieħor fejn jgħidulhom tom waqajtu mill-grazzja, x'jiġifieri? Galatin 5 qed jitkellem għall-istess nies. Għall-istess nies. Galatin 4 aw 5 sorry. Eżatt. Jekk waqgħu mill-grazzja, kienu fil-grazzja qabel? Ara ħanejdlek. Irrispondini. Ħanfehmek hekk ara. Hemm l-isfera tal-grazzja u l-isfera tal-opri. Jekk qed fil-isfera ma sax kont fil-isfera. U viċeversa. Tajjeb. U hija perikoluża jekk tħallat. Jekk aħna salvati bil-grazzja mhux iżgħid bl-opri, inkella grazzja ma tibqax iżgħid grazzja. Imma l-opri juru li inti vera salvat, dik naqblu taf kif. Issa. Imma jekk inti waqajt mill-grazzja. Ħankomplu wieġ. Ħsibtek lef. Fejn jgħid li hemmhekk waqajtu mill-grazzja ġifieri, jekk dawn qed jitħajru illi jitwarbu mill-Evanġelu Apostoliku biex iħadnu Vanġelu fals illi Pawlu qal illi mi jipritkaħ huwa mskut quddiem Alla, tajjeb ħajkun twarrab mill-isfera tas-salvazzjoni tal-grazzja tal-Alla. Ġifieri, imma Pawlu mhux qed jindika jew jgħid int jew int, qed ipenġi żewġ possibiltajiet. Jew qiegħed fis-salta tal-grazzja, imma qed infehmielek, qed nagħti interpretazzjoni. Li naħseb hija armonjuża mal-bqija tal-Iskrittura, dak kollox hu. Jekk jiena ħammur nipriedka lil xi ħadd midneb maqtuħ ħanejdlu inti waqajt mill-grazzja, jew inkella inti maqtuħ mill-grazzja u għandek bżonn terġa' lura. Kif ħanipriedkalu jiena? Li xi ħadd mitluf? Mhux hekk. Xi ħadd mitluf. Tippreżentalu imma fuq il-kuntest li qed nispjegalek x'ħanejdlu jiena. Alla li huwa mingħajr grazzja. Maqtuħ mill-grazzja. Huwa mingħajr grazzja. Ma nistax ngħidlu waqajt mill-grazzja. Ma nistax ngħid. Allura daw il-Galatin x'inhi l-indikazzjoni li jekk waqgħu mill-grazzja u nqataw minn Kristu. Mhux għax qabel kienu. Bħalma qal fl-ewwel Korinti 15 pritkajtkom l-Evanġelju li bieħintom salvati jekk iżommu sħiħ ma ħwiex li pritkajtilkom. Jiġifieri il-fatt għandna responsabilità li aħna nibqgħu nżommu sħiħ mal-verità. Jekk ma nżommux. Alla wieħed li jżommna. Eżekjelu u Ġeremija tagħhom hemm biex jimla l-paġni. Alla wieħed illi jibqa' jżommna. U Ġesu fil-Vanġelu ta' Ġwanni preżentajt ħafna skritturi fejn jgħidilna illi jagħtina ħajta dejjem u qatt ma jitilfu. Hija rieda tal-Missier, imma rieda tal-Missier dejjem titwettaq. Ir-rieda f'kull kuntest mhux ġenerali. Ir-rieda tad-digritt tiegħu titwettaq iva. Titwettaq. Il-għaliex il-dawk li kien jafu qabel ma jaqaf iż-żina ipredestinom, il-min predestina sejħilhom, il-min sejħilhom ġustifikom u l-mid ġustifikom i-glorifikom. Għandek katina tad-deb illi ħolqa moħra mingħajr qatt ma taqta'. Mela ħafna huma msejħin ftit magħżula. Bil-loġika tiegħek irridu ngħidu jekk il-katina ma tinqatax ħafna msejħin ħafna magħżula. L-Iskrittura ma tgħidx hekk. Dak qed hija stqarrija ġenerali ta' kif jaħdem Alla man-nies, dik mhix katina ma tinqatax. Ħalli indu fuq Paul issa biex jagħmel mistoqsija. Għax kien spiċċal ħin. Issa inċedilu 30 sekonda. Mbagħad niftehmu. Mela. Kit,
taqbel miegħi li aħna l-Evanġeliċi narfu 3 aspetti ta' salvazzjoni li Alla salvana mill-ħtija u l-kundanna ta' dnub, meta nitkellmu dwar il-maħfra, maħfra kompluta tal-Alla, u x'vera. Kolossin 2, Alla ħaffrilkom it-trasgressjonijiet kollha tagħkom, Alla qiegħed isalvana, qed isalvana ma' ħakma ta' dnub, dik li nsejħulu t-taqdis tagħna u qed isalvana mill-preżenza ta' dnub. Already not yet. Fil-glorifikazzjoni Semmu tagħna. għadek hija naqbel. Issa inti tista' tgħid li inti salvat jiġi past tense salvat. Mela, bħala pożizzjoni fi Kristu hija. Salvat. Bħala pożizzjoni, ma jfissirx li kompletament l-already not yet tafa mill-aspetti L-aspett passat. Ġbir aħna msejħin per eżempju biex intik eżempju, nfehmek fil-kuntest. Aħna mejta għad-nubiet imma msejħin biex immewtu l-affarijiet tal-ġisem. Aħna adottati imma se nkunu hemm dak iż-żmien. Għal-passat. Salvazzjoni passata. Pożizzjoni hija. Inti għandek il-mafrasija tal-Alla. Pożizzjoni hija ma jfissirx li lest kompletament. Għax qed inkun salvat. Bħalissa tista' tgħid li inti maħfur kompletament minn Alla? Ek nemmen hija. Għandi l-konfidenza totali f'Alla, naf biss li hemm twissijiet qegħdin hemm li jista' Imma maħfur. Eħe. Maħfur. Maħfur. Mhux kompletament. U maħfur jew le? Bħala pożizzjoni hija maħfur hija. Maħfur, mhux tal-futur. Mem lebda vers fl-iskrittura li meta jgħidlek ħafrilkom dnubitkom kollha qed jirreferi għal futur. Ma naqbilx magħha. Ħana ċari, jekk mu tista' tmur il-ġenna ġifieri. Ejja. Okej, maħfur. Anka forsi qed nonqosna għamijak xorta l-mulej. La qalbi għalih. Maħfur. M'hemmx problema. U issa ninsabu fit-tieni aspett li Alla qiegħed isalvana mill-ħakma u mid-dominju tad-dnub. Tajjeb? Issa jekk inti titlef is-salvazzjoni. Ifisser il-maħfra tiegħek ta' bħalissa kienet ta' parsi? Jekk nitlef is-salvazzjoni kif nifhimha jiena ġifieri irrid nasal f'punt fil-ħajja tiegħi jiena li niċħad lill-Alla. Tista' tagħmilha. U din mhux ħadd tiġi mill-lum għal-għada. Tista' tagħmilha. Tista' titwettaq għalhekk kemm it-twissijiet. Allura, jekk inti titlef is-salvazzjoni. Il-maħfra li inti għadek kif affermajt illi hija tiegħek u hija reali. Ifisser li tkun kienet ta' parsi? Għax aħna qed nitkellmu fuq żewġ ta' parsi xejn, assolutament xejn. Qed nitkellmu fuq żewġ żminijiet differenti. Minn issa sa qabel jiena maħfur u mqaddes bil-qdusija ta' Ġesu. Jekk jiena minn hawn il-qudiem nispiċċa nagħmel affarijiet serji li eventwalment nasal f'punt. Imbagħad hija storja oħra. Għalhekk il-fidi. Ġifieri Alla huwa indeċiż u qed jar kif ħadd kompli matul il-ħajtek. Laqgħa xejn mundeċiż le. Għax hekk tiġi. Imma għalhekk hemm ir-responsabilità. Jiena qed nifhimha illi la darba ħafirlek issa dik hija garanzija illi ħajqazzek u hija wkoll garanzija li ħajglorifikak finalment. Jekk jiena nagħmel xi ħaġa ħażina lilek, Paul aħfirli. By the way, aħfirli tal-ħan nagħmellek ix-xahar li ġej hekk, ma taħdimx hekk. Inti ħfirt li niġi ngħidlek jiena bin-nuqqasijiet tiegħi u li għamilt. Alla jidilja magħna in space and time. Okay. Inti qed tgħid allura li l-fedeltà tagħna hija importanti u sa ċertu punt determinattiva s-salvazzjoni. Mhux determinattiva fis-sens li ħajżomna kemm aħna tajbin aħna għax għadni kemm ngħid fl-introduzzjoni tiegħi li nonqsu nidimbu kuljum u Alla xorta jżomna. Il-problema jekk tiġi lifestyle li twebbis Lut 3 jagħmel ilhom ċara. Oqdu attenti ma jkunx hemm xi qalb li ma temminx inkrudili għax id-dnub iwebsilkom qalbkom li tispiċċaw tabbandunaw lill-Alla ħaj. Arġa ċaraj li daqsxejn. Aħna pereżempju il-Kattolku, aħna trabejna Kattolċi hawnhekk. Jitlef is-salvazzjoni appena jagħmel dnub mejjed. Dnub mejjed xi tirreferi? Għal-Kattolku. Id-dnub mejjed xi tiddefinixxih, please. Le. Illi il-Kattolku jemmen jekk jagħmel dnub mejjed jitlef is-salvazzjoni. Meta qed biex tfehmni? Le. Dnub mejjed x'inhu? Int ma sax saqsi, jien ħansaqsi. Sorry. Biex tfehmni ħalli wiġbek aħjar. Kattolku meta jagħmel dnub mejjed jekk imur dak il-ħin imur l-infern. Okay? Int meta titlef is-salvazzjoni eżattament? Meta ma nibqax fil-fidi. Romani 5:2. Imma tiddependi allura fuq il-fedeltà tiegħek, le? Mhux essaċ, għax inti forsi qed tqabbel il-fidi ma. Minix qed nara anomalija hawnhekk ġifieri. Għax qed tiċħad imma mbagħad terġa' lura is-salvazzjoni tiegħek tiddependi fuq il-fedeltà tiegħek.
Le, mux. Ara, l-ewwel Petru kapitlu 1 vers. Weġibha. L-ewwel Petru kapitlu 1 vers 5 li qed tkunu protetti mis-seta tal-Alla. Permezz tal-fidi aħna il-fidi hija li żomm il-Alla li jista' jkompli jaħdem fis-sovranità tiegħu. Il-fidi hija xi ħaġa importanti. Romani 5:2 jgħidlek aħna nadħul fil-grazzja tal-Alla bil-fidi. Il-fidi importanti m'għandax taqsam xejn mal-emil. Il-fidi li jagħtina Alla u jsostnija fina Alla. U aħna nipparteċipaw. Mela, issa, sa nifqu ftit ħajħdu break, ħanqumu bil-wieqfa. Nitlobkom, sinjuri, nerġgħu neħdu postna u nkomplu t-tieni parti ta' dan id-dibattitu. Forsi kalmajna daqsxejn mit-tensjoni li kienet qed tikber u nerġgħu nibdew issa. Ngħaddi lilek biex sentik 5 minuti, Paul, Keith, biex tibda l-intervent tiegħek. Ħankampja daqsxejn fuq ix-xogħol ta' Pawlu, ovvjament fil-ħin li għandna f'idejna tajjeb, għax pereżempju għandek Romani 8 minn vers 38 sa 39 jgħidlek li xejn ħadd l-ebda ħaġa fl-univers musa jifridna mill-imħabba tiegħu. Jiena se nargumenta li hemmhekk qed jgħid għal kull ħaġa esterna apparti aħna għalfejn għax fix-xogħol ieħor ta' Pawlu jurina li mhuwiex il-każ. Romani 11 Alla qaċċat il-frejej naturali Lut li ma jemnux u laqqam il-frejej selvaġġi il-ġentili. Imma jekk ma tibqgħux fit-tjiba tiegħu għalilhom intom ukoll tistgħu tinqataw. Romani 11:22 għax Alla huwa sovran imma mhuwiex mekkaniku. Dik id-differenza. L-ewwel Korintin kapitlu 9 vers 27 Pawlu qed ipinġililu nnifsu bħala tlieta. Tajjeb u għalilhom irrid noqgħod attent għax inxandar il-Vanġelu ma mmurx niġi diskwalifikat. Jekk tkompli il-konnessjoni ma' kapitlu 10 tara li Pawlu qed iwissil il-Korintin b'eżempju tiegħu nnifsu u b'eżempju ta' Iżrael li ġarbu fid-deżert. Tajjeb, il-kelma skwalifikat tal-ewwel Korintin 9:27 hawn min joħodha li titlef xi premji. Jiena se nargumenta li titlef għax titlef il-premju tal-eskatoloġija. Għalfejn? Għax kull fejn intużat l-istess kelma, intużat qed tfisser xatt wettaq appostasija jew tbiet mill-fidi u daw l-affarijiet. Għandek Rumani 1:28 fejn Alla rħielhom għal moħħ depravat. Għandek it-tieni Korintin kapitlu 13 Pawlu beda jgħidlhom ittestjaw lulkom infuskom jekk intomx fil-fidi. Tajjeb, ħalli ma toħorġux darba diżapprovati għandek it-tieni Timotju kapitlu 3 vers 8 nies b'moħħ depravati, skwalifikati inkwantu l-fidi. Iġu l-istess kelma u Titu l-ewwel kapitlu 16 diżapprovati għal kull qatt tajjeb. U l-kuntest qed iġib eżempju bl-Iżrael li ġew meqruda fid-deżert. U mbagħad l-ewwel Korintin 10:12 jgħidilhom hekk. Iġir Pawlu beda l-argument teoloġiku eżempju bih innifsu. U mbagħad kompla jispjegalhom x'ġralhom Iżrael fid-deżert ma tilfux rewards biss dawk, u mbagħad qed jgħaddi għal punt. L-ewwel Korintin 10:12 għax min jidhirlu li jinsab wieqaf fis-sod għandu joqgħod attent li ma jaqax. Tajjeb, u mbagħad mar-responsabbiltà u twissija l-iskrittura tagħmilha din l-istil. Eżatt il-vers ta' wara naraw il-weda talla. L-ewwel Korintin 10:13 ebda tiġrib ma' qabadkom ħlief dak komuni għall-umanità. Imma allu fidil li mhux se jħallikom tkunu mġarbi lil milli kapaċi tifilħu iżda ma tiġrib se jipprovdi l-ħruġ ukoll. Ħalli tkunu tistgħu tissapportuh. Ejja nippritkawhom it-tnejn li huma it-twissijiet għax il-periklu qiegħed hemm u s-saħħa tal-Alla li se jżommna jekk nibqgħu fil-fidi. U ma nafx kemm baqa' li ħin u ħanaddi din fil-kummentarju tiegħu Gordon Fewett mill-akbar skulari li kellna fl-era tagħna, is-summit, għalhekk u ġabar verament stampa bilanċjata ħafna rigwardan li qed ngħidilkom fil-waqt li huwa minnu li fit-tmiem id-dawra li jmiss fl-argument 10-13 wara twissijiet severi li ġew preċeduti huwa jerġa' jpoġġi l-fiduċja tiegħu f'Alla biex iżommhom. Tajjeb, ikun bluwa kbira li wieħed jissuġġerixxi b'dan li twissijiet mhumiex reali. Pawlu jżomm it-twissija u l-assigurazzjoni f'tensjoni jitfit. Fl-istess ħin huwa jħeġġeġ u b'dan
u bl-eżempji li ġejjin u iwissi lil Korintin dwar il-periklu imminenti tagħhom jekk ma jeżerċetawx kontroll fuqhom infushom fil-kwistjoni tal-idoratrija. Madankollu bħal dejjem ifakkarhom fis-sigurtà tagħhom fl-attività preċedenti tal-Alla li kommetta lilu nnifsu lilhom fi Kristu Ġesu. It-twissija lill-Knisja kienu serji u reali bħalma huma serji il-wedit ta' Alla. U jiena konkludejt hekk. Għalhekk Pawlu beda jinkludi kollox u lil kulħadd f'Rumani 8:39 apparti aħna nfusna. Għax inkella Pawlu qed jikkontradixxi lilu nnifsu. Irridu nħallu l-argument kollu naqduh bħala jigsaw puzzle. Ma nistgħux naqbdu vers, noħorġuh barra mill-kuntest, mhux qed ngħid li Polet jagħmel hekk, imma rridu naqbdu t-testimonjanza kollha u sħiħa tat-testament il-ġdid u nħalli l-kelma titkellem għalija nnifisha. Grazzi. Għaddi għalik, Paul, għamil smuti, titkellem? Jena, sinċerament, dejjem qed nifhem li finalment rida umana tagħna li t-deċidi dispeċini dejjem għamil mhux qed nisma' biss lilek, ġifieri manke lill-teologi Arminjani, dejjem qisu hemm din il-loophole illi jekk aħna nażlu l-morru għan Ġesu nistgħu. Meta l-Bibja tgħid illi aħna meta konna għadna mejtin fil-ħtijiet u d-duq fid-dnubiet, Alla qajjimna flimkien ma' Kristu u qiegħdna flimkien ta' smawiet. Diġà qegħdin flimkien ta' smawiet. Diġà qegħdin hemmhekk, diġà l-Bibja tiddikjarana li aħna ċittadini ta' smawiet. Diġà tiddikjarana li aħna sudditi ta' sultan il-saltna tiegħu hija għal dejjem. Din il-fattu ta' dubju, il-twissiet hemmhekk qegħdin, it-twissiet nagħtu każhom. Kwalunkwe ġenitur li jwissi l-uliedu ħajwissihom għal-ġid tagħhom. U aħna bħal li Alla nagħtu każhom dak it-twissijiet, ma jfissirx li t-twissijiet huma tista' tawwiġhom u ġibhom illi Alla mhux se jżomm il-weda tiegħu illi kompli jikkawżana li nimxu fil-modijiet tiegħu. Fil-bidu għadt illi l-salvazzjoni tagħna hija l-ħidma tal-Trinità. Nixtieq nsemmu wkoll kif Pawlu fil-Efesin kapitlu 1 vers 13 jgħid illi fih Ġesu ġifieri intom ukoll wara smajtu l-kelma tal-verità l-Evanġelu tas-salvazzjoni tagħkom malli wkoll immintu kontu siġillati bl-Ispiritu Santu mwiegħed li hu l-kapparra tal-wirt tagħna sakemm sal-fidwa sħiħa tal-possediment tal-Alla għat-tifħid tal-glorja tiegħu. Pawlu dejjem juħsieb illi l-glorja tas-salvazzjoni tagħna jagħtiha lill-Alla waħdu u b'ebda mod mi provviżjonali fuq l-imġieba jew il-fedeltà jew it-komplija tagħna fil-fidi. Alla jassigurana li uliedu jkomplu fil-fidi u dik hija li ta' bilħaq tennini. Il-ħin huwa kontrija. Flok ma nikkommenta u jew anke nikkwota awturi oħra, sempliċement nikkwota l-Iskrittura. Rumani 5 vers 9. Mela billi sa ninsabu ġustifikati b'demmu bil-wis iżjed se nkunu salvati mir-rabja tal-Alla permezz tiegħu. Pawlu qed ikellem hawnhekk il-insara, il-dawk li huma verament ta' Kristu. Għax jekk fil-waqt li konna għadna dewwa konna rikonċiljati mal-Alla permezz tal-mewt ta' ibnu bil-wis iżjed billi issa ninsabu rikonċiljati se nkunu salvati bħajtu. Ġesu salvana, Ġesu irrikonċiljana b'mewtu għaseb warisa bil-ħajja tal-irxox tiegħu u x'kapaċi salvana finalment. Rumani 6 vers 5. Għax jekk sirna uniti miegħu fix-xebħ tal-mewt tiegħu, ċertament hekk ukoll se nkunu uniti miegħu fix-xebħ tar-riżurrezzjoni tiegħu. Pawlu qed jassigurana il-dawk kollha li huma mwielda mill-ġdid illi ċertament m'hemmx dubju, mhux forsi, mhux probabbli, ċertament se nkunu uniti ma' Kristu fix-xebħ tar-reżurrezzjoni tiegħu. L-istess ħaġa fir-Rumani 8 vers 1 għalhekk issa m'hemm l-ebda kundanna għal dawk li ma fi Kristu Ġesu. Aktar tard jgħidilna li dawk li Alla kien jafu minn qabel ippredestinhom, sejħilhom, ġustifikhom, glorifikhom. Din ħolqa moħra il-blaksu narġa' ntenni dawk maħbubin mill-eternità ċertament Alla ikompli juri l-imħabba fidila tiegħu lehom. Romani 8 vers 33 Alla li ma frankajx l-istess ibnu anzi ċediħa lina l-koll. Kif mhux se jagħtina liberament miegħu il-ħwejjeġ kollha, xi ħwejjeġ huma?
il-fidwa, il-ħajja eterna, il-ġustifikazzjoni, il-glorifikazzjoni, dan il-ħwejġ kollha Alla qed iwedhomna minħabba l-fatt li huwa tagħna l-ibnu biex ipatti għal dnubietna fuq is-salib. Min se jġib akkuża kontra l-magħżulin tal-Alla? Alla u dak li ġustifika. Jekk aħna derna fil-qorti tal-Alla u Alla liberana, min hu dak li jista' jikkundannana? Wieħed hemm Ġesu Kristu. Imma mhux tal-li ma jikkundannaniex, tal-li qiegħed fuq l-eminja tal-Alla u qiegħed jinterċiedi għalina biex ix-xogħol tajjeb nibdi fina bħalma qal Pawlu fil-Filippin kapitlu 1 vers 6. Dak ix-xogħol nibdi fina, ix-xogħol tal-grazzja tal-Alla, jkun ipperfezzjonat sal-jum ta' Kristu. Mela, grazzi jista, nsida li l-ekkid biex tagħmel il-kontroeżami. Ok, ovvjament nista' qas inkompli ngħid xejn fuq dak li ktibt għax nkun nista' nkompli biex nirrispondi lilek fuq dak li qed. Però ħansaqsik xi ħaġa żgħira, Paul, Pastor Paul, jekk ma jimpurtax. Pereżempju, it-tieni Pietru kapitlu 1 vers 9 jgħidlek hekk: min hu nieqes minnhom dawn il-kwalitajiet li beda jsemmi qabel, tajjeb, u għama ma jarax sewwa, nesa li ġim naddaf minn dnubietu tal-imoddi. Jiġifieri jiena nistiednek biex issibli vers b'mod espliċitu qed juża dik il-kelma maħfra ta' dnubiet tal-futur. Mhux bil-forza qed ngħidlek toqgħod qeleb il-Bibja issa, għax qisni qed nara din l-istampa li orrajt u affarijiet li qed jien naqbel magħhom ħafna ta' ġifieri morna fil-qorti tara minn ħaj jikkundannana Alla fis-sovranità tiegħu. Però qisu Ta' kontrożami ġifieri. Suppost tistaqsin. Ejwa. Però kif tifhimha di? X'inhi eżattament? Ġifieri jiena ma nara l-ebda vers fil-Bibja li jgħidli li id-dnubiet tal-futur huma maħfura. Id-dnubiet kollha ejwa. Vera? Imma tal-futur dik il-kelma siba? Ħanejlek, il-maħfra tal-Alla hija kompluta, hija ċerta u hija infallibbli. U hija irreversibbli. Fir-Rumani 11 jgħidilna illi id-doni u s-sejħa tal-Alla huma irrevokabbli. Fil-kontest tas-sejħa tal-Alla ta' Iżrael. L-elezzjoni tagħhom. Kwalunkwe doni li Alla tagħna, Alla ma jħodhomx lura. Tifhem huma tagħna, huma fil-procediment tagħna fuq il-merti ta' Kristu. Issa mmorru daqsxejn għax hekk jiġri meta taf kif il-ħin fuq id-diskors tal-muntanja. Tajjeb, kapitlu 5 sa 7 id-diskors tal-muntanja. Tajjeb, huwa tagħlim ta' dixxipolat taqbel. Tajjeb, jiġri stampa ta' kif in-nies tas-saltna li jridu jimxu wara Ġesu għandhom jgħixu u x'għandhom jagħmlu x'ma jagħmlux. Tajjeb. Infatti fil-ktieb tiegħek inti fit-traduzzjoni tal-Patt il-ġdid li għamilt ktibt hekk il-beatitudnijiet ritratt ta' Awli Alla. Qed tafferma li ta' Awli Alla. Komplejt niżel l-isfel it-titlu inti qed il-fidili huma melħu dawl. Tajjeb, allura ġifieri tafferma li dak it-tagħlima huwa tagħlima d-dixxipli. Dixxipolat, tajjeb. Allura fl-istess kapitlu Mattew 5:29 u mbagħad naraw il-Ġesu għadu qed jindirizza l-istess nies ovvja. U jekk għajnejk il-leminija tfixklek, twaslek biex tidneb ovvjament dnub kontinu. Aqlaħħa u xħet għal-bot minnek għax jaqbillek il-li wieħed mill-membri tiegħek jintilef u ma jinxteħiġ ġismek kollu l-infern. Kif tikkummenta peress li qed jirreferi għad-dixxipli? Ovvjament maturi jew le mhux relevanti għax Ġesu mhux jgħid tara jekk intom għadkom mhux dixxipli maturi, mela dan ma joċċ għalikom imma di twissija la ssiru verament dixxipli, it-twissija mhux għalikom. Kif tikkummenta jekk jogħġbok? Nikkummenta li Ġesu hemmhekk qed jgħallem li ma nistgħux nilagħbu jew nbabsu mad-dnub. Hemm periklu. Għaliex hemm żewġ alternattivi. Jew inti toqtol id-dnub, jew id-dnub joqtol lilek. Id-dixxipli. Eżatt. Taqbel. Issa. Il-mortifikazzjoni ta' dnub, ġifieri li aħna id-dnub niġġildulu u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu nelbuh, hija xi ħaġa ċerta il għaliex l-Ispiritu Santu jagħtina dik il-qawwa issa nitfixklu. Kolla kemm aħna nitfixklu, imma Alla kapaċi jirrestawrana, kapaċi jiġbidna lura lejh sabiex ikun fidil għal patt dejjem tiegħu. M'għandniex dubju li Alla fidil, però Ġesu qed iwissi li jekk ma niddiljawx magħha dil ħaġa jista' jitfana l-infern id-dixxipli li qed jgħallem maturi jew le taqbel magħha. Il-kliem huwa espliċitu.
Jekk ma ovvjament mhux qed jgħid taqta' jdejk, jekk hemm sitwazzjoni f'ħajtek li qed tkun perikoluża, jekk mhux ħataqtaħħa jista' jagħti tikkummenta. Ġesu qed jgħallem id-dixxipli fis-smieħ ukoll tan-nies, jekk taqra kapitlu 5 vers 1 u 2, Ġesu tkellem dik il-priedka kollha lid-dixxipli fis-smieħ tan-nies l-oħra. Per eżempju, Rivelazzjoni 3 u 5, min jeleb jew min jirbaħ dat lest. Ikun hekk imlibbes fil-bisi bojot, hemm kundizzjoni min jeleb. U qatt mhu se nħassar ismu minn ktieb il-ħajja. U min jelbu dawk in-nies li għandhom il-fidi ġenwina f'Ġesu Kristu. Kundizzjoni. L-ewwel Ġwanna 5 vers 4 minu dak li jeleb id-dinja. Eżatt. Dak illi issa jemmel ħaġa oħra mela. Jiġifieri jekk noħduha bil-kontra di, min ma jelibx. Min ma jelibx mhux salvat. Min ma jelibx. Għalfejn daw it-twissijiet mela. Le, dik hija weda. Għalfejn daw it-twissijiet. Weda għax hemm il-periklu. Għalfejn inwedek xi ħaġa jnek m'għandix għalfejn, jekk inti żgur ħadd salva. Sebitri l-seba' knejjes fl-Apokalissi. L-knejjes. Kollha jispiċċaw b'weda jew tnejn fl-aħħar tar-ritta. U dik waħda mill-weda. It-twissija hemmhekk imma. Hemm kundizzjoni jekk inlibbiskom jekk il-ktib ta' isimkom hemm kondizzjoni taqbel hemm kondizzjoni. Aqra ħili sewa x'għal nkun nafu, dibs ma importanti. Min jeleb, min jirbaħ who conquers bl-Ingliż tgħidlek ikun hekk imlibbes fil-bisi bojot. Min xi tgħidli b'dik il-min. Il-knejjes ta' Asja Minuri. Il-kondizzjoni mhux qed naqsu mill-grazzja tal-Alla. The ones conquering huma l-Kristjani ġenwini. Imma u l-knejjes qed jitkellem. Appuntu, pereżempju fil-Knisja tal-Laodikea. Kien hemm diversi nies illi l-Ġesu warbuh insewħ. U Ġesu qal jiena wasalt biex appik nobżoqkom minn ħalqi. Qed tifhem. Issa, però min jisma' leħni u jiftaħ il-bieb jiena nidħol u niekol miegħu u miegħi. Ġifieri, Ġesu jara fil-qlub u l-intenzjoni. Jaf fejn ninsabu, jaf min huma tiegħu, jaf min mhumiex hu. Il-dixxipli mhux għalilhom mhux intom għażiltuni ma jien għażiltkom. Okej. Sorry tal-ħin. Ma importax, noddi għalik ta' minn sosjetek. Mela, għandek xi ħaġa tajba fik illi ma tajjelek xalla l-imbierek. Xi ħaġa tajba fija. Illi ma tajjelek xalla. F'liema kuntest. Li ħdimta inti bil-kapaċità tiegħek. Nifhem, waġġajt l-aksa li ħdimt jien. Affarijiet minn dawn. Affarijiet ħżiena ġifieri hemm fik. Imma affarijiet tajbin il-fatt li temmen fi Kristu u l-fiduċja tiegħek hija fih hija minnek innifsek jew minn Alla. Bil-grazzja tal-Alla. Eżattament. Mela, bħala Kristjan. U Alla tani l-abbilta li nażel lilu jew niċħdu. X'abbilta għandek meta aħna r-rieda tagħna hija mjasra d-dnub qabel ma minna fi Kristu. Ġifieri hemm il-Vanġelu huwa dik il-kelma profetika li tqanqal il-bniedem li kapaċi jiċħad jew jaċċetta is-sit. Imma bl-abbilta tiegħu. Bl-abilta tiegħu għax jitielek u tkun kapaċi temmen. Il-fidi mhix emil. Kapaċi temmen, ma nix kapaċi nemnu għanata. Ġesu qal il-Vanġelu kapaċi temmen. Ġesu qal illi min jagħmel id-dnub u l-ilsi tad-dnub. Issa l-ilsi ma jibqax fid-dar għal dejjem, imma nibqa' jibqa' għal dejjem. Mela, jekk li ben jagħmilkom ħelsin, ta' bilħaq ħelsin. Qed tifhem. Min għamilna ħelsin? Ġesu. Bil-Vanġelu glorjus tiegħu. Tiġix tgħid li aħna nistgħu nemmnu bl-abbiltà tagħna jew bil-ħila nattiva tagħna? Għax l-Iskrittura minn Ġenesi sa Revelazzjoni issejħilna biex nagħmlu deċiżjonijiet spiritwali inkella ma tagħmilx sens. M'hemmx dubju. Spiritwali. Dawk l-eżortazzjonijiet u dawk it-ħeġġiġiet Alla qed jomna għax qed jitratta magħna bħala nies maħluqa fi xbija tiegħu. Ġifieri għandna r-raġuni, għandna l-kuxjenza, m'hemmx dubju fuq hekk. Jien qed ngħid biex inti minn taħt id-dominju tad-dlam tgħaddi għal saltna tad-dawl bis-saħħa ta' min? Bis-saħħa ta' Alla mill-bidu sa tmiem bil-grazzja glorjuża ta' Alla. Allura x'dubju biss aħna msejħin Ġwanni il-Vanġelu ta' Ġwanni, il-fidi hija fidi li tippersisti min jemmen fija, min jisma' kliemi, min jiġi għandi, hija present active
participle jew present indicative participle xi ħaġa li inti tkompli tagħmel. Fidi mhux Emil. Mela, jekk kif qattajt inti il-fidi tippersisti u naqbel miegħek, x'dubju hemm li tista' titlef is-salvazzjoni? Ma tagħmel sens. M'għandix dubju dajjena li nitlef għaddili minn moħħi, però naf li hemm twissijiet rari mhux qed ngħid li diġà ħaġa tiġri llum għal rari li jistgħu jiġru li hemm periklu serju walla xi ħobna iwissina hemm ħafna. Jien naħseb qiegħed xofer biex taċċetta l-pożizzjoni tiegħek. Laqgħa xejn. Okay. Mela. Jekk hija l-verità hija. Okay. M'għandix dubju. Okay. Aħna matul il-mixja Kristjana tagħna dejjem nkunu integri li fejn nafu li qegħdin żbaljati. Naċċettaw il-pożizzjoni aħjar u ġvera. Iżda qed titħajjar inti Paul. Mela. Jekk nistgħu nitilfu s-salvazzjoni. Is-salvazzjoni hija tassew għotja tal-grazzja jew hija mislufa lill-fidili bil-kondizzjoni li jibqgħu mexxin fit-triq il-qdusija. Irġa' repetija jew paċenzja. Jekk nistgħu nitilfu s-salvazzjoni. Is-salvazzjoni hija tassew għotja tal-grazzja jew hija mislufa lill-fidili bil-kondizzjoni li jibqgħu mexxin fit-triq il-qdusija. Lem hija mislufa xejn. L-ewwel Ġwanni 5:11 hija ċara. Il-ħajja eterna qiegħda fl-iben. Min ma jibqax fl-iben ma jibqax fil-ħajja eterna. Ġwanni 15, id-dilja, il-fera trid tibqa' mqabbda ma hija xi ħaġa li kontinwament tibqa' tagħmel. Fidi mhijiex opri l-aħwa, mhijiex opri. Mela, Efesini 2:10 xejdilna li aħna xogħol tal-Alla maħluqin fi Kristu Ġesu għal opri tajba illi hu ħejja minn qabel biex aħna nimxu fihom. Il-mistoqsija din kif nistgħu nitilfu s-salvazzjoni? Jekk imqal l-opri tajba li nagħmlu matul mixja tagħna bħala fidili, Alla diġà preparahom minn qabel. U aħna ħanagħmluhom. M'hemmx dubju ħanagħmluhom. Kif nistgħu dan? Alla prepara anke lill-libnu li jissallab għad-dinja qabel ħolqien tad-dinja. Fimt u hija tiegħu għall-menu Pietru hekk qed jgħidilna li kulħadd, ġifieri mhux għax xi ħaġa jippreparahha dejjem ħadd itwettaq perfezzjonament ir-rida tiegħu. Dan huwa d-digriet tiegħu. Illi bħalma Alla predestina lil Ġesu Kristu biex ikun l-ħaruf, hekk ukoll predestina lilna biex mhux biss għażilna u sejħilna, imma anke l-opri tagħna matul dal-pellegrinaġġ Alla ħijhom minn qabel. U qed jgħidilna intom ħad tagħmluhom. Min jaċċetta u min jibqa' jimxi. Qed ngħid fil-bidunet qatt jiena qed nitkellem dwar Kristjani ta' vera, imweldin mill-Ispirtu Santu. Mhux oħrajn. Imma mhux dejjem iwwettqu r-rida tiegħu perfetta, mhux hekk? M'għandix dubju. U Alla jkompli jaħfrinna. Id-dem ta' Ġesu Kristu jkompli naddafna minn kull dnub. Amen. Fidejk tagħmel kontroeżami? Okej. Mela. Fej wasalna. Da għamilniha. Skużawni, ta' tista' twaqafna għax ħawwat il-karti. Ma b'temmi. Mela, Pastor Paul. Ejli. Din ir-raba waħda naħseb. Ħanaqralek silta. Ħalli nimxu pass pass. Mattew 10:33. Ħanaqraħħa. Imma kull min jiġħadni quddiem in-nies għad niġħad jien ukoll quddiem missieri li lu ġifieri il-min jiġħadni li hu fis-smawiet. X'tifhem biha di? Propjament kif qed jgħid, eżattament. In-nies li jġħduh il-Kristu u warbu u ma jemmux fih, Ġesu jiġħadhom. Ġifieri quddiem il-missier fis-sens għall-ħajja eterna jiġħadhom. Tajjeb. It-tieni Timotju kapitlu 2. Tajjeb. Il-kuntest ta' kapitlu 2 jidher ċar li Pawlu beda jindirizza lil dawk li jemmnu, speċifikament il-Timotju u l-Mażulin. U ħadd imxi miegħi pass pass. L-ewwel it-tieni Timotju kapitlu 2, vers 1, inti mela ibni qallu. Sofri dbatija miegħi bħala soldat tajjeb ta' Kristu Ġesu. Qed nagħmel daw biex insaqsik il-mistoqsijiet ta' kemm tista' portina. Ikkonsidra dak li ngħid għax is-sit se jagħtik id-den f'kollox. ċara l-min qed jindirizza. Ftakar f'Ġesu Kristu għalih insofri nissapporti kollox minħabba l-Mażulin. It-tieni Timotju 2:8-10. Vers 11. Affidabbli l-affermazzjoni għax jekk mitna miegħu se ngħixu wkoll miegħu. Lil min qed jindirizza f'dak il-vers? Lill-Kristjani. Tajjeb. Vers 12. Jekk nissapportu se nsaltnu wkoll miegħu. Lil min qed jindirizza? Lill-fidili. Tajjeb. Vers 12 ukoll issa fl-istess vers. Jekk se niċħduh ukoll se jiċħadna. Ok. Min huma daw? Dawk huma n-nies li jiġdu lill-Kristu, jiġdu lill-Alla. Imma l-fedili. Inkella nofs il-vers għal-fedili u nofs il-vers mhux għal-fedili. Għala, tistaġeb? Ija. Fl-istess, le, m'għandekx għalfejn. Fl-istess sentenza.
Fl-istess sentenza inti tkun tista' qed tindirizza jew qed tirreferi għal dawn il-grupp ta' nies, imbagħad tirreferi għal grupp ta' nies oħra. Qed tifhem. Jekk Alla jiġħadna aħna li aħna wliedu li verament aħna mwiedna mill-ġdid, qiegħed imur kontra l-wieda ta' Eżekjel u Ġeremija li semmejt fil-bidu li hu jkompli jikkawża li aħna nimxu fil-modijiet tiegħu. Il-weda ta' Eżekjel jurina s-sovranità tal-Alla. Imma mhux il-mekkaniżmu Jurina ħafna iżjed mis-sovranità, jurina l-fedeltà assoluta tiegħu illi la darba sejħilna iżomna fit-triq. Allu huwa mekkaniku bħal robots aħna. Mhux ovvja li la. Tajjeb. Jiġifieri interpretazzjoni bażika tal-iskrittura. Pastor Paul, tista' ittina l-permessi li ngħidu nofs vers huwa l-fidili u nofs vers mhumiex għall-fidili. Inti tistudja daqsi u iktar minni u nitgħallem ħafna minn għandek. Naġi ngħidlek faċilment issiba fi kwalunkwe letteratura illi għarf sentenza waħda tkun qed tirreferi għal aktar minn grupp wieħed. Imma kieku ma jirreferihomx ngħid jien għal min qed jitkellem. Ġifieri hija katina kif qed hija xi ħaġa understood illi il-Kristjan understood minn min jekk insaqsi. Understood illi anke Pietru li ċaħdu mhux darba, 3 darbiet li Ġesu, xorta waħda Ġesu rrestawrah. Għax dak kien fil-patt dejjiem tiegħu. Għax ma nqatax minn miegħu. Għax qalbu kienet għalih. Inqata' ma' Ġesu reġa' feċċu u ġabu lura. Għaliex aħna niddependu fuq il-fedeltà tar-rajt tajjeb li darba ta' il-ħajtu għan-naċ, dawk in-naċ ebda waħda minnhom ma tintilef. Ġifieri inti qed tgħidli il-kuntest bl-aktar mod ċar qed jitkellem għal fidili u inti affermajt. Mattew 10:33 Ġesu qed tgħidli inti li jiġħadhom għax ma jiġħduhx. Imbagħad nofs vers 12 biddel l-andament tal-udjenza il-min qed jindirizza. Hekk qed tgħidli. Li mhuwa xejn għaġeb ġifieri. Ma naqbilx miegħek. Jiddispjaċini. Importax. Lest jiena. Nitlob lilek Paul, mela? Kontra eżami ieħor. Titnamlu lek jien nerġa'. Mela. Kit inti msejjaħ minn Alla. Ija. Għandek dubju inti se tirċievi l-wirt ta' eterni mwiet? M'għandix dubju le. M'għandekx Sakemm ma jkellix Alla ieħor f'ħajti minflok Ġesu Kristu. Għax fil-Ebrej 9 vers 12 jgħidilna li maħabba fek Ġesu għal medjatur ta' paċ ġdid ħalli l-imsejħin jirċievu il-wirt ta' eterni mwiet. Mhux m'hemmx klawżoli, m'hemmx jekk, m'hemmx. Nirrispond, jew. L-imsejħin għalik huma dawk li għażel u l-oħrajn qabiżhom. L-imsejħin għalija huma dawk li jemnu. L-imsejħin huma dawk li jemnu, ekku. Dawk li jemnu. Ekku, dawk li jemnu u allura jirċievu il-pattet il-wirt ta' eterni mwiet. Mela, id-dem ta' Ġesu, ipperfezzjonak? Għadni minix perfett, le. Għamel ħafna xogħol li qatt ma stajt nagħmlu jien. Bħala pożizzjoni quddiem Alla jiena salvat. Imma qed niġi salvat u hemmhekk Ġesu u l-Iskrittura issejjaħ li biex nipparteċipa. U bekk hemm twissijiet li l-fidi jekk ma tibqax fil-fidi. Id-dem ta' Ġesu għadu ma perfezzjonak xi ġifieri? Mela, l-Iskrittura tgħallimna xi ħaġa tajjeb li aħna adottati imma se nkunu adottati. Id-dem ta' Ġesu perfezzjonak? Mhux fis-sens li tipprova tgħidli inti le. Għaliex fl-Ebrej 10 vers 17 jgħidilna li b'offerta waħda Ġesu perfezzjona għal dejjem il dawk li qed jitqazzu. Pożizzjoni imma jekk tmur il fuq jgħidlek qed jiġu mqazza. Dik il-pożizzjoni hija inċerta? Le, hija provviżorja, hija temporanja. Ħanispjegalek. Luta 10:14 qed jitkellem fuq il-pożizzjoni tagħna. Luta 10:10 qed niġu mqazza. Imma hija pożizzjoni finta din jew pożizzjoni reali? Żgur reali. Hija permanenti? Permanenti skont il-fidi mbagħad x'nagħmlu jekk nibqgħux mad-dilja. Għaliex qiegħed tibbaża s-salvazzjoni tiegħek fuq il-fidi tiegħek. Għax jiena sola Skrittura. Meta Alla wedna li l-fidi li tagħna iż-żerrija tiegħu tibqa' fina. M'għandix problema biha dik. Taf minn fejn nikkwota, iż-żerrija tiegħu tibqa' fina l-ewwel ġwan it-tlieta. Mela fejn tiddubitaħ. Ma niddubitax. Mela, hemm possibilità li fil-futur Alla iżommok kontabbli għal dnubietek. Kontabbli għal dnubieti. Skont xi tittajt biha. Illi Alla jgħidlek ara, dawn dnubietek iperriċhom quddiem wiċċek u jgħidlek x'ħan nagħmlu bihom dawn. Għandi l-avukat Ġesu Kristu jaqbeż għalija dejjem jekk nistqar nindem u ma nibqax ngħix. Dik hija l-pożizzjoni tiegħi. Hija l-pożizzjoni tiegħi.
Li jekk inti qed tgħid li fil-futur Alla mhux se jżommlok kontabbli għal dnubietek, jiġifieri mela s-salvazzjoni tiegħek hija assigurata. Fil-introduzzjoni tiegħi jiena qed li jekk tinsa tistqar xi dnub qabel tmut u torqod, ġifieri le ma naqbilx magħhom dawk l-affarijiet. Hemm differenza bej bniedem jidneb kuljum imma jrid jgħix għala. Ħabbuġija fi kliem ieħor, il-kwistjoni tad-dnub tiegħek personali hija settiljata darba dejjem quddiem Alla. Tal-futur le. Ovvja, għax hija ċara l-iskrittura jisejħilna biex nitolbu għal maħfra. Ċertament. Għaliex fil-Ebrej 10 vers 17 jgħidilna li d-dnubiet tagħhom u l-legalitajiet tagħhom żgurament mhux se niftakarhom iżjed. Dawk li jagħmlu. Dawk li ġewwetqu. Dawk li ġewwetqu. Bla dubju s-salm jgħidlek qas niftakarhom Mela, ma kull ġurnata li tgħaddi dal-vers jibqa' relevanti għalik u jibqa' veru. Assolutament. Okej. Mela, jekk tibqa' sejjerek sakemm ikollok 100 sena mbagħad tmut. Tifhem, mhux xorta huwa d-dubiet tagħhom mhux se niftakarhom iżjed. Kif tista' ddawwara li jista' jkun hemm xi ħaġa li timpedixxi biex id-dubiet tiegħek jerġgħu jiġu imperċin quddiemek? Faċilment, l-ewwel bdejt ngħidlek li jiena li kull skrittura li titkellem fuq il-maħfra ta' dnubiet qed titkellem fuq dawk li diġà għamilna. Imma kull ġurnata li tgħaddi għandek il-maħfra. Għandek il-maħfra, għallu kif tista' tgħid? Kull ġurnata għandek il-maħfra. U jekk nibqa' nagħmlu u ngħix fih. X'inhu? Huwa bes qalbi. X'inhu? Id-dnub. Id-dnub tiegħek huwa msallab mas-salib. Huwa maħfur darba dejjem. Imma ma jistax. Meta Ġesu qal kollox mitmum, x'kien mitmum? Il-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tiegħu li qatt m'hemm bżonn sagrifiċċju ieħor. Ma jfissirx li aħna ma nibqgħux nipparteċipaw. Oħra tal-aħħar. La darba rċivejna l-mħabba Alla. Jista' jonqos li ma narawx wiċċ is-Salvatur tagħna. La darba rċevejna l-imħabba Alla. Erġaħu paċenzja. La darba rċevejna l-mħabba Alla. Jista' jonqos li ma narawx wiċċ is-Salvatur tagħna. Da żgur li ma jistax jonqos. La darba nibqgħu mqabdin mad-dilja. Mhux bl-emil, bil-fidi. Okay. Sidalli l-akit? Tagħmel kontroll eżami? Nitħawad fil-karti. Importax insiba bil-kwit. Okay. No lesti. L-eżami tal-mezz għal-pol jibda issa. Ejsajja. Right, mela. Naħseb tħawat hawnhekk. Le, Alright. Kolossin kapitlu 1, vers 2, lil-qaddisin. Ekku. Waħwa fideli. Kolossin 1, vers 21 u vers 22. U intom darba kontu frustri riwedewa f'moħħkom minħabba l-opri ħżiena tagħkom. Imma issa rrikonċiljakom. Għalik min huma l-irrikonċiljati, Pastor Paul? Dawk li verament jemnu fi Kristu, imwielda mill-ġdid u allura jinsabu fis-slatna tiegħu. Tajjeb, mbagħad ikompli afferma u qed nimxi b'dan il-mod biex imbagħad nistaqsi. Jekk tkomplu fil-fidi? Tajjeb, ħalli jippreżentakom qaddisin u bla tajjeb u bla difett u bit-tiċlija dan ovvjament qed jitkellem għal Kristjani. Tajjeb. U anke dak li jgħidulhom wara Kristjani. Eżatt. Jiġifieri mbagħad jekk ta' bilħaq tkomplu fil-fidi msejsinu fis-sotija. Tajjeb. Għalfejn din il-klawsola, Pastor Paul? Għaliex Alla ma jridix inkunu preżuntużi, ma jridix nkunu għażiena, ma jridix nkunu illi naħsbu li nagħmlu x'nagħmlu. Le, il-fidwa ta' Kristu mhux biss isalvana mill-ħtija ta' dnub, isalvana wkoll mill-potenza u mill-ħakma u mill-prattika ta' dnub. U allura il-fatt li aħna nkomplu fil-fidi se nkomplu nuru bil-frott li nipproduċu li aħna ta' bilħaq nappartinu għal Alla. Ġifieri inti qed tgħid li t-twissijiet qegħdin hemm ġast biex jgħinna nimxu aħjar jew għax hemm periklu. Mela ħanerġa' nispjegalek. It-twissijiet kollha li hemm fl-iskrittura u ġieli serji taqbel miegħi qegħdin hemm biss biex iħeġġuna ngħixu aħjar jew biex iħeġġuna ngħixu aħjar u fl-istess ħin għax vera jeżisti periklu. Għal dawk li huma reġenerati, huma żulin tal-Alla. Dawk ċara reġenerati. Dawk huma xprun biex Alla jkompli iqanqalna u ma nitażnux, ma nkomplu niġru t-tiġrija tal-fidi l quddiem. U dik it-tiġrija se niġruha sa tmiem.
Alright, ġifieri jekk inti jiena nara irrid ninkoraġġi ngħidlek xi ħaġa biex tgħix ħajja aħjar. Bil-fors irid iwissik b'xi ħaġa perikoluża jew nista' ngħidlek ara Paul, lesti qabel, għamel hekk u nkun qed ninkoraġġik biex tgħix aħjar. Alla jużak mandamenti, eżortazzjonijiet, twissijiet. Imma jekk jiena wissik, it-twissija reali jew falsa? Hija realissima. Allura, Hija realissima. għalfejn dil-kundizzjoni? Jekk, u fidi mhux Emil. Ħana ġenajdlek, għax Alla ma jridniex nkunu preżuntużi. Inti taqbel li għadma semmejt l-Emil jiena? Alla jridna, bħalma qal Ġesu, li jekk intom tkomplu fil-kelma tiegħi, imbagħad tkunu ta' bilħaq disċipli tiegħi. Okay. Dik turi il-perseveranza, turi li l-fidi tagħna hija ġenwina. Mela, l-ewwel Petru 1:5 qed iġib li aħna protetti bis-seta tal-Alla. Imma ma jafx hemm permezz tal-fidi. Xi tgħidli dwar dik? U ħansemmilek oħra. Aħna salvati bil-grazzja taqbel? Allura kulħadd salvat għax il-grazzja deret għal kulħadd. Le, l-grazzja dera tal kulħadd ma jfissirx li l-grazzja rċivew għan-nies kollha. Għala għax Efesin 2:8 jgħidlek bil-grazzja permezz tal-fidi. Allura jekk ma jibqax fidi u ninqataw minn maddilja bil-fidi, Ma x'ħajġri? naċċettax l-ipotezi tiegħek li Kristjan ġenwin jista' jarmi l-fidi tiegħu. Orajt, spjega li malaj. Jekk hija fidi ġenwina, l-Ispiritu Santu imantnija fir-ruħ tal-mifdi sal-aħħar nifs ta' ħajtu. Spjega li malaj Ġwanni 15. Il-fera għaw id-dilja u l-fera. Lil min kienet jitkellem hemm? Ġesu qiegħed jagħti analoġija stampa u d-dilja aħna l-frijej, Aħna minn aħna. il-bidwi. Issa. Meta tgħid aħna? Hija stampa, hija analoġija, hija illustrazzjoni. Imma l-ferat minn huma? Iġġebbidix żomm waħda. Kull fera fija ma tagħmilx frott jaqa' tagħha. Mhux hekk tgħid? Hekk qal Ġesu. Nistiednek biex. Mela, kwalunkwe knisja taħt il-kappa tax-xemx, tajjeb, għandek nies illi xi darba oħra ma jibqgħux fidila ma' Kristu u Ġesu dak Ġifieri ferat kienu mqabdin miegħu u mbagħad inqataw. kienu fil-Knisja viżibbli kif mhux fil-bidu. Kienu fil-Knisja viżibbli. Ġesu jaf min huma tiegħu u jaf min kienu mqabdin miegħu u xorta wissihom. Apparentament kienu integrati fil-dilja, imma ma kienux. Għaliex ma kienux jagħtu frott u l-missier qaċċathom. Dak kollox. Taddi mistoqsijiet tiegħek Papis. Meta Pawlu jgħid li xejn ma jifridna mill-imħabba tal-Alla fi Kristu Ġesu. Taħseb li l-għażla jew ir-rieda ħielsa tal-bniedem stess tista' tkun xi ħaġa li tifirdu Xejn ma jifridna mill-imħabba tal-Alla li hija fi Kristu Ġesu. Rumani f'Rumani. 29. Jekk tibda fl-ewwel kapitlu Rumani 8 jgħidlek li m'hemmx kundanna għal dawk li qegħdin Fi Kristu Ġesu. l-istess ħaġa, dejjem l-istess weġiba. M'għandniex għalfejn nitfixklu. Huma ABC. Xejn ma jifridna mill-imħabba tal-Alla li qiegħda fi Kristu imma dik il-kundizzjoni Paul. Il-patt li Alla għamel magħna huwa b'xi mod inċert imma. Le min-naħa tal-Alla assolutament xejn. Eżatt, meta jgħidilna Hemm kundizzjoni imma. Le m'hemmx kondizzjoni. Il-fidi tagħna? Il-patt huwa unilaterali bl-inizjattiva tal-Alla u Alla Assolutament. Alla jieħosib il dak il-patt jonoraħ għal benefiċċju tagħna u għall glorja tiegħu. Issa, meta Kristu miet fuq is-salib ħallas għal dnubiet kollha tal-poplu tiegħu jew biss għal xi ħud minnhom. Mela, meta Ġesu Kristu miet fuq is-salib, ħallas għad-nubit kollha tan-nies tad-dinja. It-tranzazzjoni għal maħfra tiġi meta aħna nirrispondu bil-fidi u bl-indiema. U l-indiema mhux bil-fors tiġi qabel il-fidi, però fidi vera dejjem se twassal għal ħajja mibdula. Meta Ġesu miet fuq is-salib, id-dnubiet tiegħek kienu futuri jew passati? Meta Ġesu miet tiegħi fuq is-salib, ovvjament ħafirli għal dawk li għamilt. Meta miet għal-għanna rikonċiljazzjoni, għal-għanna l-fidwa, tajjeb, u l-maħfra. Id-dnubiet tiegħek kienu għadhom fil-futur jew fil-passat? Meta miet kienu għadhom fil-futur għax il-sagrifiċċju inizjali uniku wettaq darba għal dejjem. Tiġi it-tranzazzjoni tal-maħfra meta jiena napplika bl-indiema. U allura il-maħfra tal-Alla
kif tista' tgħid li hija parzjali sissa u mhux għad-dubit Għax tal-futur? hija bażika hekk jaħdem Alla in space and Ma time. naħsibx tista' tagħti Forsi hemm vers li prova jgħidilna- biblika. Forsi hemm vers li jgħidilna il-dnubit tagħkom tal-futur dik il-kelma ma ssibiex vera. Kolossin 2:13 jgħidilna li Id-dubit kollha. ħafilkom it-trasgressjonijiet kollha. Kollha li għamilna. Kollha. Imma Inkella kontradixxi mal-ewwel Pietru. u l-ewwel Ġwanni kapitlu 1 vers 7 jgħidilna u d-dem ta' Ġesu Kristu inaddafna minn kull dnub. Mbagħad vers 9 x'jgħidlek, starru d-nubiet. Hija xi ħaġa ongoing. Żgur, assolutament. Hija xi ongoing. Ma Assolutament. kull sekonda għandna tindif Żgur. illi Kristu għalana Menti bil-sakrifiċċju tistqar u tiegħu. tindem minnu taqbel. Allora kif tista' tgħid illi 20 sena oħra nista' nitlef is-salvazzjoni? Ma tistax tgħidha. Mhux qed ngħid issa ċek. Ok, mela, jekk ir-rieda dajfa u inkonsistenti tiegħek Tiegħi? bħalmi tiegħi wkoll. Kapaċi tħassar ir-rieda omnipotenti u salvivika tal-Alla. Min hu tassew sovran? Alla jew il-bniedem? Assolutament il-bniedem tant kemm huwa sovran. Min? Ta' Alla. Alla. Ara ma taħsibx li jien. Qed nagħmilha ċara qudiem il-pubbliku. Tant kemm huwa sovran Alla illi tagħna l-ispazju li nażlu. Tagħna l-abilità li nemmnu u li niċħduh mir-Revelazzjoni sa Apokalissi. Tibda b'Abram kulħadd kellu jipparteċipa. Meta Mose qalilhom qed impoġġu qudiemkom il-ħajja u l-mewt, Għażlu, Deuteronomju. għażlu, anke Ġoswe, għażlu l-min tridu ta' min jagħtina l-kapaċità biex nażlu t-tajjeb? Jatina l-kapaċità bil-kelma profetika jew bil-Vanġelu għaz Alla imma rridu nażlu aħna. Ġifieri, jekk jiena għandi d-dejn u jiena tallab u ma nista' qatt inħallsu dak id-dejn, imma jiġi benefattur u jħallasu d-dejn, tajjeb, u jiena biċċekk li jagħtini iffermat minnu immur il-bank u nsarfu. Tajjeb, min u kan ħallasu d-dejn? Għax inkun mort il-bank jew għax u jkun ħallasuli? Ikun ħalsu id-dejn dak li ħalsu, pero il-testimonjanza tat-testament il-ġdid hija ċara li aħna isejħilna biex nemnu u biex nindmu. Jiġifieri jiena ma nistax naqbad ħafna siltiet tal-iskrittura meta qed jgħidulek min jemmen, min jiġi. Ejjew, ixorbu, ejjew mill-ixmara l-arusa tgħid ejjew, il-bniedem irid jiġi. U mhijiex opri, il-fidi mhijiex emejjel, namlu ċardi. Rumani 4:16, m'għandax taqsam xejn mal-opri, il-fidi mal-grazzja. Mela, jekk temmen li tista' taqa' u titlef is-salvazzjoni, fuq li ma bażi għandek il-paċi tal-Alla bħalissa? Għandi ħafna paċi. Hija paċi Għax naf permanenti. li nonqos kuljum, nitraskura lill-Alla kuljum fil-ħsieb fl-emil, fl-azzjoni, ma dana kollu xorta għadna fiħdan il-missier. Hija paċi provvizorja jew paċi permanenti? Hija paċi biżejjed ħafna li ngħix fis-sigurtà tas-Salvatur perfett. Provvizorja jew permanenti? Permanenti fis-sens li jekk jiena naf lemm il-periklu ta' twissietu u niċħat il-Alla fil-lejxin tad-dnub tiegħi, hemm it-twissijiet. Hija ċara l-iskrittura. Hemm it-twissijiet hemm ukoll l-affermazzjoni ta' Ġesu. 100% Illi l-affermazzjoni. la darba jinnejx intom se tgħixu wkoll. Assolutament. Kristu ma jistax jerġa' jmut ma mhux ħammut. Assolutament. Il-membri tiegħu huma assigurati għal dejjem. Nirringrazzjakom il-koll, qed noqorbu li tmim ta' dibattitu issa se ngħidilek kif biex tagħmel preżentazzjoni oħra. Mela, L-aħħar waħda. grazzi John. L-aħħar waħda. L-aħħar tnej. Issa 5 u 5. Ok. Sorry. Mela, grazzi John, grazzi Pastor Paul, vera kienet interessanti, grazzi lil kulħadd. Nispera li tajna servis tajjeb lill-Alla qabel kollox u lil kulħadd. F'dawn is-siltiet kollha tal-iskrittura, twissijiet li nsibu, Galatin 3-5, Luti jew Ebrej 2-3-4, 6-10-12, it-tieni Pietru, Kolossin kapitlu 1, Ġagbu 5, it-tieni Timotju kapitlu 2. L-argument li qed iġib Pastor Paul qed jgħidilna illi mhux vera kienu twissijiet indirizzati lill-poplu tal-Alla. Allura l-argument ta' Pastor Paul qed jagħmel distinzjoni bejn dawk li jemnu u dawk li mhux vera jemnu. Distinzjoni li f'dawn is-siltiet tal-iskrittura mhux qed tagħmilhom il-Bibja speċifikament f'dawn it-twissijiet,
Tajjeb, għax dawn huma twissijiet verament indirizzati lil poplu talla. Maturi jew minħabba dnub jew għax ħerġgħu lura fit-tradizzjonijiet tal-Ġudaizmu tagħhom huwa relevanti. Qed iwissihom għax kienu sa jaqgħu mill-fidi jew kienu waqgħu mill-fidi jew qed iwissihom għax hemm periklu vera. Tajjeb, lanqas kieku kienu knejjes imħaltin, Kristjani ġenwini u Kristjani ta' parsi, it-twissija ħarġet għal kulħadd. Immaġina l-awtur nerġa' ntenni joqgħod jgħid tara dan il-vers huwa l-Kristjani vera u l-vers ta' wara daka għax hemm it-twissija mhux għall-Kristjani vera. Dan il-lingwaġġ ma nsibuhx fl-Iskrittura, din id-distinzjoni ma nsibuhx f'dawn it-testi bibliċi. Jekk irridu nitkellmu fuq dawn in-nies li huma Kristjani ta' parsi, hemm fejn induru, ma naqbduhomx u nħaltuhom f'dawk it-twissijiet vera. Għandek Mattew 7, mhux kull min jgħid li mulej se jidħol fis-salta ta' smewiet. Mattew 15, dan il-poplu jonorani biss b'xuftieħ imma qalbu l-bot minni, ġakbu 2, fidi mingħajr Emilija mejta, jurina li jista' jkun hemm nies li l-fidi tagħhom ta' parsi. Hija mejta. L-ewwel Ġwanni 2 ħarġu minna x'mhux vera minna. Ovvjament qed jitkellem għall-Antikristi fil-kuntest, hemm il-lingwaġġ huwa differenti għal meta jgħidlek xi ħadd qaddem bil-patt ta' Ġesu. Qed tifhem? Jiġifieri jiena nemmen li l-Iskrittura f'dan il-kuntest qed ittina 3 stampi ċari. Il-wedit Talla li se jaħdem fina u jżommna u jwassalna jekk nibqgħu fil-fidi, ovvjament, qed tirreferi għal dawk in-nies li huma Kristjani ta' parsi, fidi jistqarruha biss bil-paroli, u t-tielet stampa hija twissijiet serji lil poplu Talla. Nemmen li Pastor Paul qed jiffoka biss fuq l-ewwel 2 stampi. It-tielet stampa nemmen li qed jeliminaħħa u mhux qed jiffoka wkoll fuq it-twissijiet lil poplu Talla. Allura nemmen li sfortunatament nemmen li dan huwa każ fejn nippruvaw nimponu t-teoloġija tagħna fuq l-Iskrittura. Minflok inħallu l-verità tal-Iskrittura timponi fuq it-teoloġija tagħna. Għax hekk ħanibqgħu sejrin hekk allura t-tifsira tal-kliem ma tagħmel l-ebda sens iktar li mdawlin mhux vera mdawlin, dawk li rċivew l-Ispirtu mhux vera rċivew l-Ispirtu, l-aħwa jew l-imqazzin mhux vera aħwa jew mqazzin. Ara normalment dawk li rċivew l-Ispirtu huma l-Kristjani, imma fejn hemm it-twissija ngħidu li mhumiex Kristjani. Dawk l-aħwa huma vera aħwa, dawk li mqazzin huma vera aħwa, imma fejn hemm it-twissijiet ngħidlu mhux vera għal poplu Talla nispiċċaw balla. Misterjus li jikkomunika magħna biex ifixkilna għalkemm il-kliem li qed juża huma ċari li huma għal poplu Talla. Tajjeb, ejja nħallu l-kliem ċar tal-Iskrittura fejn qed jindirizza lil poplu Talla u nammettu u naċċettaw li huwa għal poplu Talla, għax inkella nispiċċaw niddettaw aħna għal min qed japplika. Mhix l-intenzjoni tal-Iskrittura u meta qed jirreferi għal xi ħadd imqaddes għax kien imqaddes. Meta qed jirreferi għal xi ħadd li irċieva l-Ispirtu Talla għax irċieva l-Ispirtu Talla. Ejja nħallu l-Iskrittura titkellem għalija nnifisha mingħajr ma noqdu nippruvaw naqbdu dawn il-frażijiet li huma karatteristiċi ċari tal-poplu Talla u nippruvaw napplikawhom fuq nies li ma naħsibx huwa parti mill-poplu Talla. Nemmen li b'dan il-mod aħna ma naħsibx li qegħdin inkunu fer għal testimonjanza ċara tal-Iskrittura. Grazzi. Mela, naħseb mhux apposta kif tagħmilha, ma naħseb poġġejt ta' xejn kliem bħal li jiena mattux imma miħajs ma' did-debate, imbagħad jista' jagħmel rewind u jiċċekkja għalih innifsu. Issa, jiena rrid ninsisti ngħid illi il-mewt tiegħi li għadha fil-futur ma tistax tifridni mill-imħabba Talla. Ġi Alla ċertament li ngħix huwa Kristu li mmutu għalih, nista' nħares bil-konfidenza l-qudiem, Pawli jgħid fir-Rumani 9 li ninsab konvint li l-mewt l-ħajja, ġifi laqqas kwalunkwe ħaġa tista' tiġri matul il-bqija ta' omri, l-anġli, l-ħakkiema, u eħx preżenti, xejn l-ebda ħliqa oħra ma tkun kapaċi tifridna mill-imħabba Talla li hija fi Kristu Ġesu. Il-mistoqsija tiegħi din. Jiena ħliqa kreatura iva. Mela jien ma nistax ninfired għax Alla jagħtini r-rieda u d-dispożizzjoni f'qalbi illi nkun irrid naqdih u nibqa' nħobbu sa tmiem. Il-perseveranza tagħna l-insara tiddependi esklusivament fuq l-imħabba eterna u ma tinbidilx Talla. Ja mħabba li ma tinbidilx.
Rumani 9 vers 15 għax jgħid il-Mosè senħen għal minħen u nader il-minnader. Ekmela jiddependi mhux minn dak li jkun irid, lanqas minn dak li jiġri, imma minn Alla skużawni, minn Alla li jħen. Is-salvazzjoni tiegħi ma tiddependix minni li nkun irrid nibqa' jew ma nibqax. Alla jassigura illi la darba tagħna qalb ġdida, dik il-qalb trid isservih. Trid tibqa' tonora lill-Salvatur tiegħi. L-ewwel Korintin 1. Pawli jgħid l-insara li Alla se jikkonfermakom sa tmiem bla tixlija ġifi mingħajr ebda akkuża fil-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Fidilu Alla li minnu kontum sejħin għax-xirka mibnu Ġesu Kristu Sidna. Taħseb li dat diskors huwa naturali fuq fom wieħed Arminjan bħal huwa Hjakit illi tista' tgħid Alla se jikkonfermana sa tmiem. Jew Tieni Korintin 4:14 nafu li dak li qajjem lis-Sid Ġesu mill-imwiet għata qajjem ukoll lilna ma' Ġesu u jippreżentana magħkom fil-preżenza tiegħu. Xi trid aktar minn hekk? Kapitlu 5 vers 1 nafu li jekk dittinda terrena li darna iżarmata għandna bini mingħand Alla. Dar mhix magħmula bl-idejn eterna fis-smawiet. Pawlu qed jgħidilna ara, tafu sa ssibu? Tafu la darba tafu sa ssibu. Alla tagħna da kollu il-għaliex diġà tagħna l-Ispiritu Santu tiegħu bħala kapparra u down payment u garanzija illi la darba tagħna l-Ispiritu Santu hemm iċ-ċertezza li sejtina il-bqija. Efesin 2 vers 5 jgħidilna diġà poġġiena miegħu fl-imkien smawitin. Diġà poġġiena fl-imkien smawitin fi Kristu Ġesu. Sabiex fi żmiet li ġejjin juri l-għana inkomparabbli tal-grazzja tiegħu espressa fil-bontà lejna fi Kristu Ġesu. M'hemmx dubju għal Pawlu illi il-Knisja inviżibbli, il-nies maħtura talla dawn kollha se jitwasslu għal glorja. Efesin 2 vers 19 infatti jgħidilna illi ma tkomx aktar stranġiru barranin immintom ċittadini fl-imkien mal-qaddisin u membri tad-dar talla. Nistgħu nimmaġinaw il-Alla ikeċċi liċ-ċittadini tiegħu minn Saltnatu? Din x'fedel tajja talla allura? Ma nistax nimmaġina jiena. Pawli jgħidilna fil-Filippin 3 vers 20 iċ-ċittadinanza tagħna hija fis-smawiet, diġà hija fis-smawiet. Minn fejn ukoll qed nistennew bil-ħeġġa lis-Salvatur li għad jitrasforma l-ġisem tal-umiljazzjoni tagħna. Din hija t-tama tagħna. Għalfejn jaħasra? Bit-teoloġija Arminjana qegħdin inċajpru jew qegħdin inċaħdu lilna nfusna milli ngawdu dal-wirt li Kristu kisbilna b'ċertezza sħiħa. Isimgħu kemm hija ċerta. L-ewwel Tessalonikin 5 vers 23. M'hemmx li Alla taslim innifsu jqaddiskom totalment u jalla l-Ispiritu r-Ruħu l-ġisem tagħkom jinżammu kompluti bl-ħtija fil-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu. Taħseb li Alla attwalment jonora u jwettna dan mawlidu kollu m'għandix dubju jiena. Għaliex Pawlu jkompli jgħid fidilu dak li sejħilkom u li ta' bil-ħaq se jagħmel dan. Dan li ma stax tifhem u ma taċċettawx intom. Allu fidil sejħilna u ta' bil-ħaq jagħmel dan. U dik l-affermazzjoni tiegħi. Mela, nitlob lilek issa biex tikkonkludi u tgħaddi l-aħħar messaġġ tiegħek jekk jogħġbok. Grazzi Paul tal-passjoni, verament napprezza. Rigward is-siġil tal-Ispiritu Santu, kulħadd kien jaf fid-dinja ta' Pawlu, is-siġili setgħu jinkisru. Tajjeb, depożitu seta' jintilef. Jista' jintilef. Kemm kien hemm siġil fuq dokumenti ġarer tal-inbit u ġarer kbar taċ-ċeramika fil-ħajja ta' Pawlu u kulħadd kien jaf li jista' jinkiser. Is-siġil ifisser li għandna l-Ispirtu bħala depożitu, bħala garanzija illi dak li hemm fil-futur huwa vera u huwa glorjuż. Ma jfissirx li aħna m'għandniex responsabilità għandna siġil. U biex nagħlaq jiena nixtieq naqra silta tal-Iskrittura u niftaħ daqsxejn dwarha u nikkonkludi. It-tieni Pietru kapitlu 3 vers 17. Intom mela maħbubin billi tafu dan minn qabel qassu sabiex ma tinġarrux mill-errur tan-nies bla prinċipju u taqgħu mis-sodizza tagħkom stess. Is-salvazzjoni hija sigura.
Is-Salvatur huwa perfett. Il-pożizzjoni tagħna hija fis-sod. Il-problemi aħna, id-dnub. Petru qed jgħidilna dak li ċaħat il-Kristu tliet darbiet u reġa' lura illi nistgħu naslu f'punt illi naqgħu mill-post tas-salvazzjoni tas-sigurtà tagħna. Allura nixtieq nagħlaq b'analoġija jiena, tajjeb. Din mhija analoġija xejn qabel. Ġesu huwa s-Salvatur perfett. Tajjeb, aħna qegħdin f'dan il-vjaġġ miegħu bil-grazzja tagħna, ovvjament bil-fidi. Qabel il-Ġesu ma pilota perfett. Tajjeb, u aħna passiġġiera fl-ajruplan. Tajjeb, qegħdin fl-ajruplan bil-fidi fil-grazzja tagħna. Ġesu huwa il-pilota perfett huwa Ġesu. L-ebda turbulanza, l-ebda ħsara, l-ebda mal-temp mu se jwaqqaf il-pilota perfett li jasal sad-destinazzjoni bl-ajruplan u bil-passiġġiera. U anka jekk il-passiġġiera jagħmlu l-istorbju, idejqu il-tama ġenbhom, iħamġu jagħmlu l-ħsara u jkellhom jiġu l-air hostess biex jikkorreġuhom. F'din l-immaġni qed ngħid illi nidimbu kuljum aħna, għax-xorta mhux se jwaqqaf lil pilota perfett dan kollu li jwassal l-ajruplan bil-passiġġiera sal-aħħar tad-destinazzjoni. Tajjeb? Però jekk inti tul il-vjaġġ tal-ajruplan tispiċċa tasal biex tagħmel xi ħaġa tal-imġienen fl-analoġija u tiftaħ il-gabina t-tija l-isfel, inti ma tibqax bħala passiġġier fuq l-ajruplan. Il-mistoqsija hija di. F'dak il-każ, it-torta minnu? Tal-passiġġieri u għax il-pilota perfett naqas. Kieku t-torta tal-pilota perfett ikun jekk il-pilota ma jasalx fid-destinazzjoni bil-passiġġiera kollha. Imma l-pilota perfett xorta se jasal b'kulħadd la darba baqgħu bil-fidi fl-ajruplan. Allura sakemm ma tagħmel xi ħaġa tal-imġienen u forsi rari u taqbes għal isfel mill-gabina, tajjeb? Imma waqt il-vjaġġ xorta tagħmel l-istorbju u tonqos it-traskura, m'għandekx għalfejn tinkwieta għax il-pilota huwa perfett. Anzi tant kemm għandek tistrieħ fuq il-pilota perfett illi għalkemm tagħmel l-istorbju u titraskura waqt il-vjaġġ tista' torqod raqda sħiħa għax il-pilota huwa perfett. U l-istampa hija di, la darba inti qalbek hija l-mulej u trid tagħmel ir-rida tiegħu, tajjeb u trid timxi warah, bin-nuqqasiet u d-nubit kollha tiegħek Alla se jżommok għax is-Salvatur huwa perfett. Però jekk inti tiddeċiedi li tagħmel xi ħaġa tal-imġienen u din tiġi progressivament, mhux qisek tlift il-mazz ta' ċwivet u f'daqqa waħda ħadthom li inti u f'daqqa waħda ma nafx fejn għamilthom, tajjeb? Qed tifhem? Dik hija l-problema. Għax l-Iskrittura hija ċara, it-testimonjanza tat-Testament il-ġdid hija ċara. Il-fidi u l-fidi hija kontinwa. Tajjeb u d-dnub iwebbes il-qalb u jista' jwebbisna u jifridna minn Alla l-ħaj. Għalhekk Ġesu huwa perfett, is-salvazzjoni hija bil-grazzja t'Alla, iżomna fi ħdanu, aħna nipparteċipaw bil-fidi. Ovvjament il-fidi vera hija li aħna nurruha mill-ħajja li ngħixu għal Ġesu Kristu u għal Sidna ta' Smewwiet. Grazzi lil kulħadd. Mela Paul, naddi għalik biex tgħaddi l-aħħar messaġġ. Mela kwalunkwe analoġija li tista' ġibilna kit naħseb ma tikkomparax mal-istqarrijiet espliċiti u ċari illi ikkwotajt aktar kmin. Eżis, il-mistoqsija li proponejna diskussjoni mhijiex jekk aħna l-fidili għandniex ngħixu fedelment u f'ubbidjenza lejn Sidna Ġesu. Fuq hekk naqblu perfettament. Il-kwistjoni hija jekk in-nies magħżulin għal ħajja eterna mill-Missier, in-naċ li għalihom mit Kristu, l-erwieħ li l-Ispiritu Santu wellet mill-ġdid jistgħux jintilfu fl-aħħar mill-aħħar. Dik hija l-kwistjoni kollha. Minħabba xi difett jew kondotta ħażina da parti tagħhom u kien tagħmilha ċara li inti tiftaħ il-bieba u t-tija l-isfel mela hemmhekk issa fl-aħħar ħarġet ċara illi s-salvazzjoni finali tiddependi skont kit fuq ir-rieda tal-bniedem u mhux fuq ir-rieda u l-fedeltà tagħha. L-Iskrittura hija ċara. Dawk li Kristu sejjaħ iġġustifika u tom twel ġdid huma mħarsa bl-omnipotenza divina. Ġesu nnifsu qal in-naċ tiegħi jisimgħu leħni, jien nafhom huma jsegwuni, jien nagħtihom il-ħajja eterna u qatt ma jintilfu, ħadd ma jista' jaħtafhom minn idi. Dan huwa kliem illi nistgħu ta' bilħaq inserħu id-destin etern tagħna fuqu, Ġesu jaf x'inhu jgħid
u mhux se jmur lura minn kentu. Di ċertezza tidwi tul il-patt ġdid kollu. Illi dawk maħfura bid-dem ta' Kristu Alla żgur mhux se jiftakar dnubihom aktar. Il-patt tiegħu huwa stabbli u ma jirtirax il-weda tiegħu għax mhijiex dipendenti fuq l-imġiba tagħna jew fuq il-fedeltà iżda fuq il-fedeltà infallibbli ta' Alla Trinità. Twissijiet dwar apostasija u perikli oħra huma xira. Nies tassew konvertiti jagħtu kasom u ma jabbużawx mill-għada garantita tagħhom, bihom Alla jżommna viġilanti u umli. Al kontrarju, il-wedi ta' Alla iservu bħala inċentiv għal qdusija. L-darba Ġesu qalilna semmur nħejji posta likom allura u nnifsu u manfushom jitħejjew biex ikunu mill-qwa fil-ġenna. Jekk jafu li ħadd mhux se jċaħħadhom iċ-ċittadinanza smewitija tagħhom. U mqarik id-dub doktor fina, il-grazzja tal-Alla, doktor wis aktar u teleb ukoll fuq id-djufija tagħna. L-aħwa. Kieku s-salvazzjoni kienet tiddependi minna finalment, il-kol kemm aħna nitilfu. Iżda fil-fatt Ġesu huwa l-awtur tal-fidi tagħna u huwa wkoll il-perfezzjonatur tal-fidi tagħna. Mhux biss bdija fina ma jkompliha u jipperfezzjona sa tmiem. Allura il-perseveranza mhix biss hija possibbli, hija garantita. Ħankunu fiduċjużi fil-ħidma ta' Kristu, mhux fis-saħħa tagħna, u niċċelebraw il-fatt li mħabbtu tħarisna u żżommna sal-aħħar. Fih nistgħu ngħixu b'ċertezza u b'djenza u tama għax nafu illi l-idejn li salvawna u ma l-istess idejn li qatt ma jħalluna nintilfu. Il-weda tal-Alla hija mimlija faraġ għalina, tħajjarna nqedu l-fiduċja tagħna f'Alla għax il-mulej iżomm il-uliedu speċjalment fid-djufija tagħhom, speċjalment fid-djufija tagħna. Ifisser li ebda dnub, ebda biża, ebda falliment jew tentazzjoni u laqqas ix-xitan innifsu ma jista' qatt jifridna mill-imħabba tal-Alla li hija fi Kristu Ġesu. Il-perseveranza tal-qaddisin hija fil-verità il-preservazzjoni ta' Alla, il-fedeltà tiegħu illi jżomm lin-niesu sal-aħħar. Nappella lil kull Kristjan biex ikompli japprofondixxi ruħu fl-għarfien tal-grazzja, ħanorbtu assigurazzjoni tas-salvazzjoni mal-qawwa, il-fedeltà u l-imħabba tal-Alla u mhux mal-kondotta tagħna. Nieħu pjaċir nara u niltaqa' ma' nies bħal Ħjakit li jafda fil-mulej uħobbu u jixtieq iservih. Bil-verità f'qalbna narfu illi propjament fejn neħtiġuha l-aktar il-grazzja meta nkunu qed niżvijaw u notru propjament hemmhekk Alla. Mhux tal-li ma jirtarix minna, imma jġibna lura fih danu għax fejn id-dnub kotor il-grazzja doktor wis aktar. Jekk niċċelebraw flimkien il-weda tal-Alla. Ħosea 2. U narsek miegħi għal dejjem. Narsek miegħi fil-ġustizzja u s-sewwa, fil-imħabba fidila u l-ħniena, se narsek miegħi bil-fedeltà u tkunu tafu l-mulej. Din hija l-ħesed tal-Alla, l-imħabba pattwali tal-Alla, li nistgħu nistruħu fuqha, mhux se jiddiżappuntana Alla. Ħantajru kull dubju, imbagħad anke fuq bażi personali nkun nistgħu ngħidu ma' David żgurament it-tjieba u l-imħabba fidila għad isegwuni il-jiem kollha ta' ħajti u għad nammar f'dar is-sit fit-tul għal dejjem Salm 23. Isegwuni hija letteralment jikkaċċjawni, mhur ċekkjaw da xejn. L-imħabba fidila tal-Alla tibqa' tikkaċċjana, tibqa' issus warajna. Alla jibqa' jsus warajna għax iridna u jħobbna b'imħabba eterna, infallibbli, perfetta, inkredibbli u li qatt ma tinbidel għax tiddependi fuq il-patt etern tiegħu mhux fuq l-imġiba fjakka tagħna. Salm 37:28 għax is-sit iħobb il-ġustizzja u mhux se jitlaq lill-qaddisin tiegħu. Mhux se jitlaq lill-qaddisin tiegħu. Huma miżmuma għal dejjem. Grazzi Kit, grazzi John u lilkom ukoll li ġejtu hawnhekk tisimgħuna.